Nid-defaw ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna. Merħba nilqakom mal-episodju ieħor tal-podcast li darba fl-istudio miegħi għandi lil Xandru Grek. Xandru huwa atleta nazzjonali li rrappreżenta lil Malta fatta kompetizzjonijiet internazzjonali u fi żmien ukoll kellu rekord nazzjonali ta' 800 metru u l-1500 metru li għandu żallum mill-1995 jidher li kisba li kien ġab waqt il-lob tal-pajjiżi żgħar fl-Lussemburgu. If that serves me correct. By that we mean memory. Illum il-ġurnata Xandru huwa wkoll coach tal-atletika, ħafna minnkom tafu għax huwa speċa personaġġ popolari fil-medja, televiżjoni, eċetera, eċetera. Isma' qabel ma nibdew ħajr lill-sponsors li jagħmlu dan il-proġett possibbli dawn huma Maypole, Jobs in Malta, grazzi lil Browns, Welby's, Kutriko, nirringrazzja Lee Cabs, id-Derek Meats, il-Garmin, il-Festival ta' Ktib kif ukoll il-Credit Info li jiena reġistrajt magħhom u dal-aħħar użajthom diġà darbtej għal żewġ negozji differenti wara li gdibt gidma ta' ċark. Guys, 300 euro fis-sena, vera worth it, jagħmlu lek background check fuq negative media, jekk hemmx każijiet pendenti, jekk hemmx claims. Speċjalment isserraħ rasek li qed tagħmel in-negozju ma' nissura. Insomma, għara tlaqna li qabel ma nitilqu patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ tissieħbu bħala parti minn din il-familja u tgħinuna nkomplu nagħmlu dan il-podcast insomma. Komplu nikbru noħolmu flimkien. Patreon.com/John Mallia. Għara tlaqna. Mela, Xan. Yes. Xanna. Mela, ħanajlek bro, ejja nibdew għax għandek naħseb il-mod li xtaqt. Naqbada taħdija hija permess li naraw il-biografija tiegħek u minn hemmhekk biex ta' nifhem kif il-psikoloġija tiegħek żviluppat f'kuntest tal-avvenimenti ta' ħajtek. Okay. Sewwa. U naħseb u ma nixtieqx aqas nikkundizzjona speċa kif inti tixtieq tiżvela lilek innifsek lill-udjenza. Però ħantik mistoqsija wiesa. Okay. Li hija bażikament it-tfulija tiegħek kif tiddiskrivija biex ibdina mill-ewwel memori ta' Xandru Grek. L-ewwel memori ta' Xandru Grek. Mela, jiena imbdilt ħafna ġifieri isni ħammur għat-tfulija ma ħnibda minn hawn naqbes time war. Kif tixtieq? Jiena mbdilt ħafna tul iż-żmien. Bħala tifel kont il-memorji tiegħi kont bniedem il-ħin kollu kontent, dejjem ferħan, dejjem immaġinattiv, nivvinta l-istejjer, ġifirina, jekk min jafni Avatar Lord of the Rings nitġennin, għaxina, dik kienet id-dinja tiegħi ta' kont naqra kodba de Narnia books dak iż-żmien u hekk u kun nilgħab waħdi nimmaġina dejjem happy go lucky ġifieri bħala tifel u kont inħobb nagħmel nipprova kollox, ta' fint, ta' situazzjoni, immur friendly, ħafna talkative, ġifri, jina l-tip jek tkellimni minn għin kelmek, u bdejtek, mbagħad speċi ta' kontek għal ħafna snin, u kont nħobb l-sports, kont ħafna sports, u dejjem nassorbi, u naħseb dik hija l-fejn naħseb nbdilta, x'meta tibda tassorbi ċerta affarijiet, ovvjament ta' tifel li tkun, inti qed titgħallem tisek responsa qed tixrob l-informazzjoni, no? U tibda tara l-affarijiet li inti minn għalik li d-dinja jekk għandek perċezzjoni tad-dinja, inti għandek perċezzjoni tan-nies, għandek perċezzjoni ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jiġifieri u inti ħadd tiġi format ħafna mill-mod tas-soċjetà li u l-kultura li inti twilid fiha. Mela, jien ninduna meta tkun tifel żgħar l-iskola d-dar u jgħidulek hekk iva, hekk le, hekk mhux tajjeb. U ma jkollokx opinjoni vera, inti sek mhux brainwashing ta' fint imma da ħażin da tajjeb, da hekk da le, da. U inti sek dejjem u mbagħad tibda tosserva u tibda ikollok mistoqsija ma jien ma m'iniex ċert ma meta ntifel qed tgħid jiena ovvjament mhux sejjer tajjeb naħseb hekk għax ovvjament ma nafx. Imma xorta ma nħossniex li di hija daqshekk ħażina u ma nħoss li dik hija daqshekk tajba u m'hemmx hekk jew hekk għax qed nara speċi ta' nifhem il-punta u għant nifel punt liħor. Mbagħad dejjem jisni bdejt internal questions u nanalizza l-affarijiet. Jiġifieri iktar ma bdejt nikber, sfortunatament ngħid jien, iktar bdejt nanalizza kollox
u ma nkunx ċert fuq kollu sakemm ikollu opinjoni vera ta' ġo fija. Jiġifieri, ħafna drabi nies saqsuni kemm biddum biex ikollok opinjoni, għax jiena qabel ma nkun ċert ma m'għandix opinjoni, għax ma rrid nara il-punto di vista ta' kollox. Nibda ngħid imma ħanara hekk, ħananalizza ma dik il-kelma kienet tfisser hekk jew le ħanara l-pros u cons jekk ngħid iva. U allura tiġi vera komplikata li u nagħmel hekk għal kollox. Jiġifieri it becomes very ġo moħħi jien għandi ħafna ġen ngħidlu jiena sejjerek. U iktar ma kont, meta kont tifel ma kont very happy u l-għak kollox, ok, Allora ma żmien, mbagħad teenagers sirt naqra differenti, iktar rebellus, iktar confused, iktar. Mbagħad irġajt 20s. Sport, vera skoprejt id-dinja, nivvjaġġa, nħobb id-dinja, nħobb kollox, nħobb. Mbagħad mid-30s naħseb mbagħad bum, jisa il-ħajja f'daqqa waħda tgħidlek isma' inti raġel ġuvni, issa ħanitfawlek il-pis ta' dinja, għandek responsabilitajiet, għandek deċiżjonijiet, għandek il-futur, għandek. Allora terġa' tiġi għall-affarijiet ta' meta kont tifel għax qed terġa' tiskopri x'inhi l-ħajja mela proċess minn għalik li tallimt kollox erġajna proċess. Mbagħad hemm il-40s fejn qiegħed jienu. L-ewwel qed nista' ngħidlek li nidentifika ħafna ma' dil-dilemma kontinwa u din hija taħdita li kolli ħafna mal-mara. X'taħseb fuq il-flyover ġan? Ma nafx naħseb fuq il-flyover tipo kif m'għandekx opinjoni għax ma ħsibx biżejjed fuqha u kwalunkwe opinjoni sentik bħalissa ħatkun interament superficiali u sempliċement biex inħoss li f'din il-konversazzjoni kontribuxejt xi ħaġa biex ma jgħidux li kemm stramda jew biex ma nafx biex ta' inkun b'xi mod parteċipi u dik vera ma toġobniex. Jiġifieri toġobni ħafna li wieħed jarbel speċjal Malti għandu di jaħseb mid-darba waqta darba u naħseb dik fiha ħafna valur. Dik ma inti biss fuq 3 fażijiet. So dak speċa kien il-kumment u sa nstudjaw fażi. It-tfulija tiegħek minkejja li kellek speċa dan il-ferħ din l-immaġinazzjoni u kont taqra ħafna Narnia u daw l-affarijiet kollha. By the way, l-stepson ta' C.S. Lewis joqgħod Malta, mbagħad ngħidlek ngħidu. All right. Kellek ukoll fit-trobbija tiegħek biex ta' fl-ambitu domestiku ċertu sfidi. U naħseb dawk l-sfidi interessanti li nistudjawhom speċa mill-bidu għax imbagħad jiena nħoss li komplew jidwu b'ċertu mod. Tul high-tech meta mbagħad wasalt għal daw il-fażijiet kollha differenti, b'xi mod il-preżenza tagħhom hemmhekk baqgħet li naħseb l-iżvilupp tiegħek naħseb. Tista' tgħidli naqra dwar speċa dispożizzjoni ferreħija li għandu x'għandu versus l-isfidi li kellek fil-kuntest domestiku tiegħek. Żgur, mela, fil-kuntest domestiku naslu għalija wkoll. Jien naħseb li da bħal kollox bħal kull tifel u tifla li għadhom żgħar. Meta jibdew jiskopru l-affarijiet, pereżempju l-ikraħ tal-ħajja li hemm xi ħaġa kera, mela imut xi ħadd jew kien hemm xi ħaġa fuq l-aħbarijiet niftakar meta kelli 10 snin kien hemm tifel żgħir ma nafx jekk tiftakrux kien waqa'. U għamlu xi 30 birprovaw isalvaw fuq Taljan u mbagħad kien miet u kellu 10 snin ukoll. U jiena kien kelli 10 snin qed niftakar dat tifel. Allura tiskopri kien hemm storja di laqtitni pereżempju li kraħta li għalfejn inħoss nqasek ħażin u biex mdorrijek u mbagħad jien meta kelli 6 snin mhux ħafna nies jafu kien gidibni Alsatian kelb tal-Wolf jgħidu l-bnwat u kien għamil 22 punt. Jiġifieri u dik il-biża' li qed jattakkani annimali. Kellek żmien? 6 snin. Jiena nħobbhom l-annimali u I love them till this day jekk nara kelb kbir jiġri lejja xorta għadni naqra traumatizzat. Imma ma affettwatnix b'mod negattiv lejn l-annimali, ma affettwatni li speċi ta' il-biża, feeling ta' biża intens, ta' fint li tgħid bżajt. Kemm da nistgħu tgħidli naqra iktar dwar di speċi ta' jien jekk tmissnija m'għandi biċċa toqba ġo rasi, jiġifieri. Kemm tiftakar minna li tkun tifel ta' 6 snin u inti qed tipprova tinnegozja l-aggressjoni ta' bestja b'saħħetha ħafna, kelb tal-wolf anke li bħala adulti tieni kellha. Aħseb wara
tifel ta' 6 snin. Tiftakar ċaġa dwar. Jien niftakar kien il-ħadd, niftakar kont għadni nqum u mbagħad isni tlaqt għax kont imqareb, kont ħrabt naqra mid-darek. U mbagħad ġew ifittxuni biex niekol, niftakar mad-dar ta' kont jiġifieri. U kien hemm dal-kelb li kien dejjem maqful fix-xita fix-xemx u hekk. Dan ma ta' kont nistenna ġifieri biex imur l-iskola kien dejjem jimbaħ imma dejjem kien fuq il-bejt. U rajtu fit-triq, u the next thing I know li jataħabbatni maħajt li hemm dem li hemm il-ħaddim qed jibżgħu jiena biża ma nafx x'inhu għaddej. U mbagħad kien ġie missier, kien waqqaf il-kelb, u mbagħad insomma, mbagħad ħaduni l-isptar, u mbagħad kulħadd iwerzaq u ta' fin ħafna shots minn dawn, ma fis-sens li niftakru clearly, nibna per esempio dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi ta' biża li verament hekk bum xokk li tgħid x'inhu. Allura ta' minn tkun żgħir u mbagħad tibda tinduna b'affarijiet pereżempju dil-istorja li għatlek. U mbagħad il-break-up u missier inti semmejt l-affarijiet ta' deġi xi ħaġa pubblika jiġifieri kulħadd jaf bi anki jiġifieri li jkollok dak id-dawt tal-imħabba, id-dawt tal-adulti li anki huma forsi jizbaljaw, inti qabel il-ġenituri tiegħek qatt ma jizbaljaw jekk meta tkun tifel ta' fint. Ġifieri qed nipprova nkun speċifiku kemm nista' nkun fit-tfuliti għax inti saqsejtna fuq dik lira. U tibda tiskopri, mbagħad tibda tara x'taħseb inti. Żewġ imħuħ tajbin, pereżempju anki ġlieda kienet tkun dettaljata, intens fejn jibdew jargumentaw ta' fint ħafna u jiena l-opinjoni tiegħi interessanti anki l-punt hawnhekk. U tipprova tanalizza minn tkun żgħir who is right, who is wrong, għandek bżonn. Fil-fatt iktar ma tikber tkun taf li ħafna drabi mhux bil-fors hemm tajjeb u ħażin, hemm ġust opinjonijiet differenti, nies differenti. Imma meta tkun iżgħar jgħidulek this is wrong, this is right, hekk le. Inti minn għalik li hemm xi ħadd li qed jagħmel xi taf. U x'ismu, dawk li semmejt li inti xi affarijiet li affettwawni mbagħad ovvjament bqajt nikber. U taħseb li biex l-aħħar darba kont nitkellmu fuq żwieġ u mhux iżwieġ u sabaħ biex u perswas fis-sens li aħna t-tnej li aħna kellna dil-eżistenza domestika fej il-ġenituri tagħna ma baqgħux flimkien. Però jgħisa fija minkejja li nibtet apprensjoni għall-istituzzjoni ta' żwieġ u jekk li tkun missier xi ħaġa anka fil-ġeni tal-familja tagħna, forsi aħna l-Malija kollha maħniex missirijiet li aħna missirijiet fis-sens konservattiv jew. Imma mbagħad isu biż-żmien irriġettajt dawk il-possibilitajiet u intbaħt li ħajjena kongruenti ħafna mal-idea li nkun missier, mal-idea li nkun fi żwieġ minkejja li m'iniex miżewweġ la bil-Knisja la bistat. Bili 10 snin ma l-istess mara u spiex ta' Żwieġ ta' mħabba. Żwieġ informat minn. Li kif għandek. Eżatt, mingħajr il-kuntratti spiex ta' ma' hemmhekk qiegħed. Imma lilek għad li taħseb jista' jkun li impattatek il-kontra. Fis-sens li inti tibda, il-kelma mħabba hija kelma kbira ħafna. Jiġifieri dik waħda minn dawk li bdejt nanalizza għadni ma rnexxilix nasal għaliha. Jiġifieri inti meta tkun iżgħar jibdew like bl-istejjer and they lived happily ever after, tara fairy tale, taqra xi ħaġa, ġifieri dejjem hemm bidu, dejjem hemm tmiem u they sell you this concept. Ġifieri inti minn tkun żgħar ġifieri l-imħabba hekk jew l-imħabba hekk jew x'ismu. U mbagħad meta tibda tikber, tibda tinduna li hija tibda staqsi ħafna mistoqsijiet. L-imħabba vera imma mhux li qalu li s-soċjetà, mhux li qalt lin-nanna, mhux li qal li sieħbi, għax li qal li sieħbi llum sentej oħra storja differenti f'daqqa waħda, sentej l-iktar bniedem kuntent, sentej wara m'għadhomx flimkien. Jiġifieri x'inhi l-imħabba vera? U l-imħabba hija xi ħaġa individwali. L-imħabba hija xi ħaġa ta' kull persuna. Tappartina l kull persuna, ma nasibx li hemm xi persuna li jħobb l-istess bħal persuna oħra. Aħna minn għalina ma nitkellmu dejjem bl-imħabba bħala xi ħaġa ġenerali, għax l-imħabba hi ma jiena meta xi ħadd jiġi kellimni fuq l-imħabba dik l-imħabba bil-perċezzjoni tiegħek, fl-expectations tiegħek, bil-esperjenzi tiegħek u bil-future looking tiegħek fis-sens. L-imħabba propja tiegħi x'inhi? Bad nibda ninduna li fuq ħafna affarijiet naqqas naqbel mas-soċjetà jew ma naqbilx fuq dak li jemnu s-soċjetà, mhux qed ngħid li s-soċjetà ħażina jew jiena ħażin, imma l-imħabba propja jekk tibda tanalizzaħħa qed jippruvaw jikkrejaw struttura
li hija sabiħa l-ideoloġija ta' żwieġ, l-ideoloġija tal-imħabbija waħda mill-isbaħ affarijiet tad-dinja. Jiena hemm dejjem ngħid iġibat ta' fuq anke programmi oħra. Meta nara żewġ tixju għandhom design sena jżommu jitfitu u jimxu flimkien, ngħid wow, a success story u jiġi l-dmuħ għax tgħid how romantic, how beautiful. L-ideoloġija sabiħa toġobni. Imma ma jfissirx għax ħadmet dik l-imħabba ta' persuna ħadmet flimkien ħataħdem bl-istess mod għalik, għax inti għandek il-feelings tiegħek, għandek il-xismu tiegħek, l-esperjenza tiegħek. Mela, meta tiġi għaż-żwieġ, jiena confused ħafna xi hija struttura li hija magħmula kulturalment minn nies, il-kultura li vintajnija aħna. Li jisek hemm ċerta regoli li again, kull bniedem individwali ċerta regoli ma joddux għal ħadd ieħor m'għandu bżonnhom ċerta regoli joddu ħafna, għal ċerta nies għax joddu ħafna. Li jekk tara u hawnhekk forsi ħan ixxokkja ħafna nies hemmhekk tara s-soċjetà kif inhi, imma ma naraħħix hija xi ħaġa li on average taħdem, iktar percentaġġ żgħir huwa meta tara żwiġijiet, percentaġġ żgħir jaħdem. Fil-fatt ikun hemm percentaġġ żgħir ħafna, ma nafx eżatt jekk hemm. Imma jekk tara meta ngħid mhux kemm nies jiżżewġu, kemm nies ma jisseparawx, m'hemmx divorce, m'hemmx affairs, m'hemmx nies li bilkemm jitkellmu, m'hemmx ġifieri min qed ngħid mhux love you biss, anki żwieġ li għadu tajjeb, għadu imma għandu l-bixra ta' żwieġ imma ma jitkellmu qas ħarsu lejn xulxin. Jiġifieri kemm hemm li verament jiżżewġu u they lived happily ever after. U f'moħħi jiena naħseb il-persentaġġ huwa li jibqaw in love forever, the eternal love li kif they sell it to us, jien naħseb il-percentaġġ vera żgħira, allura dik ħaġa li tbeżżanix nibda ngħid forsi l-logħba hija kbira wisq għalija u jien nibża minnha xi narajta first hand u esperjenzajta jiġifieri u għalhekk għadlek anke min ma jisseparax jew jagħmilha public, hemm ħafna affarijiet f'relazzjonijiet li ħadd ma jaf bihom imma fil-fatt. Fil-fatt, l-istatistika, għu sibna statistika tal-Amerika, ma nasib ta' Malta teżisti wkoll. Imma l-Amerika, almost 50% of all marriages in the United States will end in divorce or separation. U kif qed tajt inti, forsi l-Amerika wkoll. Dawn huma il-known cases. Il-known cases, eżatt mhux hekk. Perswas li hemm ħafna iktar nies, jien naf pereżempju għandna koppji li ilhom flimkien omorhom imma qas jordu fl-istess sodda. Ma tafx il-problema naħsibx li jessaċ huwa żwieġ. It goes even deeper. Jien naħseb il-problema hija kif in-nies jemmnu kif għandhom ikunu huma fis-soċjetà. Mela, xiġifieri. L-onestà ta' kull bniedem u kull bniedem li naf jien hija diffiċli ħafna għax aħna ngħixu ġew soċjetà fejn ħadd ieħor irid jaċċettana, fejn ħadd ieħor kulħadd irid ikun jew kważi kulħadd irid ikun aċċettat mis-soċjetà b'xi mod jew ieħor. Issibha xi ħaġa ħażin, intrinsikament ħażina dik? Le qed ngħid imma għaż-żwieġ taffettwa u ġejja l-loġika tiegħi. Fis-sens li jekk jiena irrid ngħix f'soċjetà fejn kulħadd qed mela jiena ħammur man-norma li jiena mux in-nies biss ta' madwari, imma l-partner ħanurija jew ħanurih jem which li jien naħseb li jirdu jaraw. Li two people jafu l-xurxin 100% inside out, no secrets, jaċċettaw il-xurxin inside out dik oħra. Jien naħseb li dik il-problema, għax kieku mbagħad iż-żwieġ, jien naħseb jagħmel ħafna iktar sens, għax f'daqqa waħda jien qed niżżewweġ persuna li jiena nafek bid-difetti in inverted commas, għax mhumiex difetti, huma affarijiet partikolari għalik li forsi jien ma ġbenix. Imma jiena qed niżżewweġ persuna li vera nafu hekk u jien naħseb li iż-żwieġ ma jaħdem għax il-maskla nridu nilbsu fis-soċjetà biex nintoġbu anki ma nfusna. Għax jiena jekk is-soċjetà tgħid li jiena mhux ħaġa sabiħa jekk tixrob l-ilma kull sekonda, hekk l-ilma jogħġobni jien, ħanamilha xorta, ħanabel bil-moħbi. Ġifieri ma rridx li s-soċjetà tafina nixrob l-ilma u xorta ħanamilha għax it's me. Imma minn issa l-qudiem jien ħanejx il-gidba miegħi innifsi. Taf int? Mela, interessanti ħafna bro. Mela, qed titkellem fuq 3 personas inti, jekk fimtek sew, inti qed titkellem fuq il-persona li inti tippreżenta fil-pubbliku. Sewwa, mal-bqija tas-soċjetà, kif is-soċjetà taf li John Malija għas-saħħa tal-argument. U mbagħad hemm il-persona tiegħi mal-mara, u mbagħad hemm il-persona tiegħi miegħi nnifsi li wkoll jien kapaċi. Which is the most important, għax inti jekk issolvi dik, it-tnejn l-oħra mbagħad ikun hemm ripple effect. Din ovvjament speċa u naħseb dik
dejjem ħatibqa', speċta li inti partikolarment naħseb ħatibqa' il-persona tiegħi ta' wara il-satra domestika speċta li il-ġon li huwa d-dar u ġon li huwa fil-pubbliku mikelli m'hemmx disparità kbira ħafna xi disparità hemm. Sewwa, ġifieri tipo fuq il-podcast għatma sakkart fil-bathroom f'qajt nidaj għax qabżu għam nitfall, sewa, dik għatma ġa. Insomma, sajafu fakit. Imma speċta, ovvjament, dejjem inti tixtieq li s-soċjetà meta tikkonsidrak bħala xi ħadd li huwa dipendibbli, eċetera, eċetera, allura inti tippreżenta verżjoni li taħseb li hija aċċettabbli. Il-żwieġ interessanti ħafna bro li tgħid, għax jiena żwieġ li l-impatt li kellu fuqi mela. Ovvjament iż-żwieġ ħadli ħafna affarijiet. Sewa, ġifieri maċ għandi ħin infinit biex noqgħod nagħmel mużika, fil-fatt il-mużika kelli nwaqqafha għal kollox, maċ għandi l-għażla kollha tad-dinja li jiena nagħmel 24 siegħa naħdem jekk ma nistax, ma għandi tfal, eċetera, eċetera, jekk għandi ċertu ambizzjonijiet, dawk l-ambizzjonijiet iridu jeżistu fl-istess dimensjoni ma l-obbligi domestiċi tiegħi. Però mbagħad li tani huwa li jien għandi nukleu żgħar ta' nies li jafuni għall-ar verżjoni tiegħi. Kif huma jinteraġixxu miegħi iġaluni dejjem nirregola ruħi biex dawk id-difetti dejjem inkompli naħdem fuqhom. Allura in-nukleu ta' minnu ġon mallija minħabba li għandi it-tfal u l-mara u għetituni dan il-feedback intimu ħafna li l-bqija tas-soċjetà ma tistax ittini għax qatt ma tara dak il-parti tiegħi. Dejjem li qed itejbuni. U mbagħad ukoll jitlu affarijiet bħal naħseb pereżempju koppji ma jagħmlux biżejjed użu ta' pereżempju terapisti. Fejn inti tmur poġġi fuq sofan u tħossok li ħatesponi ruħek b'mod naqra iktar profond mal-partner tiegħek f'kuntest fejn għandek referiji, so mhux ma referi mhux eżatt il-xismu ma fejn tħossok li inti it's a safe space. So, u dak li speċta naħseb huwa l-ikbar vantaġġ li ħadd jiena miżwieġ u mit-tfal, eċetera, eċetera, li huma dejjem qishom il-feedback tiegħi tal-iktar parti mistura ta' ġon mallija. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately land this job. Look no further. Ma dik li għattajt inti fil-fat, ma dik mbagħad għandin l-analiżi kif għatlek għax mbagħad x'inhi, meta żwieġ x'inhi żewġ minni, żewġ opinjonijiet, żewġ karattri. Mela, meta inta għattajt sewwax fil-ħajja dejjem għandna naspiraw li we better ourselves, dejjem inkunu the best better me. Imma min jgħid li it is the better you jekk tbiddel xi ħaġa f'dik il-ħaġa, fis-sens li kull mi opinjoni differenti. Għax is-soċjetà hija nies differenti b'opinjoni differenti. Imma jiena qed nipprova niġi iktar viċin lejn l-opinjoni tiegħek. Ma jfissirx li jiena sirt persuna aħjar, jiena ġejt persuna aħjar nista' ngħix biex ma f'kongruenza miegħek. F'kongruenza bl-opinjoni tiegħek li kieku kont waħdi fuq montanja ma kienet idea li ħadd fil-fatt mhix problema, mhuwiex difett. Jiġifieri hemmhekk li nara il-diffikultà l-ikbar. Biex taċċetta dak il-ħsieb, le nifhmek. Ara, jiena hemm ċertu ħwejjeġ li jiena naqa' assolutist fihom li inħoss li hemm ċertu ħwejjeġ li tista' tagħżel li huma tajbin jew li huma ħażina. Pereżempju, jien naf li tibża semma leħnek pereżempju,
li ikollok naf situazzjoni fil-business u tibda tiddejjaq tieħu ċertu deċiżjonijiet għax ma tridx iddejjaq il dak li jkun jew li pereżempju jkollok proklività għar-rabja, pereżempju. Ma sibx li dawn huma affarijiet li jien inqishom oġġettivament mhux utli ħafna sewwa. Ma tittamilhom biex timpruvi li kien nifsek għax idejqu lilek. Going back to ABC, tiftakar issi, jekk inti f'daqqa waħda sir persuna li taċċetta lilek innifsek iktar u tħobb lilek innifsek iktar u mhux qed nitkellem mod tħobb lilek qed ngħid tħobb li taċċetta, bla ma trid naħseb anke lejn ħadd ieħor is-soċjetà ħadd tibda tkun iktar persuna li tista' tasal man-nies għax il-konċett hawnhekk huwa li kieku jiena naħseb kon naħseb bħalma naħseb illum, jien ngħidlek li forsi kont niżżewweġ meta kont iżgħar, tgħidlik kontradizzjoni le, għax illum il-ġurnata nifhem li ż-żwieġ hija xi ħaġa li hija mhix bħalma kont naħseb jien it has to succeed for better or for worse, kont minnhom dawk il-kliem li hija daqshekk importanti, allura ma rridx nidħol xi ħaġa li I might fail. Imma llum il-ġurnata jiena ngħid failure u ħanerġa' ngħid xi ħaġa li forsi ħafna nisa jgħidu failure ma teżistix. Jiena li jgħid ġifieri ma teżistix. Ma teżistix, għax ħadd ma jista' jaqra l-futur, ħadd m'għandu dak il-globu jaqra l-futur. Jiġifieri failure x'inhi? Failure hija li jiena ħsibt li ħajkun hemm riżultat u ma wasalx dak riżultat imma dak ħadd ma jista' jaqra l-futur. Imma xi ħaġa għamilt anke jekk kien riżultat ħażin, jiġifieri jekk jiena xtaqt nispiċċa tellieqa u ma għamilx it-tellieqa, xorta trejnjajt, xorta għamilt 5 kilometri minn 10, xorta kien hemm gain, dan jisek tgħid jiena xtaqt nagħmel 10 miljuni, imma għamilt 5, mela I failed, għamilt 5 miljuni. Jew għamilt 20, I failed, għax inti suppost għamilt 10, mhux 20. Il-konċa, min jista' jaqra l-futur? Failure x'inhi? L-unika nies li jistgħu the closest to failure xi ħadd li ħaseb xi ħaġa jixtieq jagħmel xi ħaġa u ma jiġri xejn minnha għax hemm 0 equals 0. Imma 0 equals 1, jew 0 equals minus 1 is a result. Mhux l-achieved result, jew l-expected result, imma ħadd ma jaqra l-futur, jiġifieri. Però qatt ma pereżempju tlift perswas li ġieli tlift tellieqa. Ħafna tliela. U meta titlef dik it-tellieqa ma jaqbdekx hekk, ma tħoss xi ħaġa, ma tħossokx ħażin. Ħafna ma kienu jiena ngħid kienu uħud mill-iktar momenti importanti ta' ħajti għax jiena kelma li toġobni ħafna hija kelma growth bl-Ingliż li tikber bħala persuna. L-unika mod kif bniedem jista' jikber jekk verament he hits rock bottom u jerġa' isir jaf. L-insecurities tiegħu joħorġu dak il-mistoqsijiet kollha. He questions himself or she questions herself. Meta inti vera xtaqt xi ħaġa u inti mort ħażin, jiena xtaqt nirbaħ tejla aw ġejt l-aħħar pereżempju, dakinhar ħatibki għax ħatajt ma failure ma mortx tajjeb, mort ħażin. Jiena naħseb li dik kienet waħda mill-iktar successful days tiegħi ta' ħajti pereżempju. Għax ħriġt minnha għax il-fatt li you overcome failure makes you more of a champion. Exactly. It's not a failure, it is a road to becoming a champion. Tifhem ġifieri hemm kontradizzjoni oħra. Hija perċezzjoni, hija kif inti tinteraġixxi magħha. Però jien ma ddejjani ġifieri waħda mill-raġunijiet li nħoss li bdejt neċċella fil-qasam tiegħi huwa meta rawwimt relazzjoni tajba ħafna mal-falliment. Ġifieri kont niddejja infalli fil-pubbliku, kera aħna fil-pubbliku nfallu, mhux inkun erba' minn nies fallejt u mbagħad ħanerġa' nipprova aħna nfallu mod spettakolari. Imma fil-fatt li jiena mbagħad bdejt insir komdu ħafna mal-falliment, bdejt mbagħad ikolli l-kapaċità li nistudja għalfejn fallejt, nista' ntejjeb għad-darba li jmiss u bekk l-istess, ġifieri id-dinamika hija l-istess. Però għalija il-falliment jeżisti, l-importanti huwa x'jinbet minn dak il-falliment. Speċa darba niftakar konna qegħdin konna qed nagħmlu biċċa negozju, insomma jien u ħabib tiegħi. U dan negozju mara l-ħaras biex vera ħażin. U fetħulek ħafna twieqi ġodda vera? Le, il-punt kien hekk li aħna ntbaħna l-alla kemm aħna ċwieġmen, kif ma tfajniex dik il-klawżola fil-kontratt. U ġejna u tnejli aħna konna qed inħossuna vera mbeċilli u ndunajt. Sieħbi għalli jien nagħmlu grok. Għatlu le bro. Għatlu iqafaw. Ħoss kemm qed tħossok ħażin.
u di żomma fil-memorja tiegħek, ħalli d-darba li jmiss. Jekk trid tevita li tħossok daqshekk ħażin, kun iktar bil-aqal u iktar intelligenti. Preparat. U għax il-grok xi jagħmel grok u mewwitlek u hija ninsew, le, di tajjeb nagħmlu sijasa tej magħha dan id-dwejjaq li għandek bħalissa fl-istonku tajjeb li żommu hemm. Bħala tfakkira li jisma' jekk taġixxi b'ċertu mod fid-dinja ħajkollok riżultati li ma tixtieqx. Jiġifieri, il-falliment hemmhekk qiegħed skont se tagħmel bihom. Ma l-falliment ukoll, falliment skont min? Falliment ħafna darba l-miżura tal-falliment u dik oħra ta' meta kont tifel waħda minn dawn ħsibijiet li il-falliment skont il-perċezzjoni ta' ħaddieħor fuq xiex ħannibbaża fuq il-perċezzjoni tiegħi, x'inhu falliment? Ma tiegħi imma tiegħi in relazzjoni ma mela pereżempju jekk jiena sprinter tajjeb u f'daqqa waħda erbaħt pereżempju il-championships tal-iskola u mort tajjeb, un batte fawni fi championships tal-Olympics u ġejt l-axħar. Fis-sens, jiena f'daqqa wada sibt falliment għax hemm 6 minni, 7 minni aħjar minni. Imma inti qed tista' jekk kont waħda f'dik it-telliqa minn għalik li mort tajjeb biex għamilt l-aħjar ħin, pereżempju. Allura, il-falliment hija xi ħaġa li qed niffintaw aħna skont is-successes ta' ħaddieħor. Allura f'dak il-każ mela l-aħjar nies tad-dinja jibqgħu hemm u kulħadd falla mela, għax bil-loġika tal-falliment mela id-dinja hemm 99% failures u 1% li nis li jirnexxu għax qatt ma ħankunu elite bħalhom, qatt ma ħankunu the fastest in the world, the richest in the world. Allura ħana kollha le, għax jekk taħseb dak il-mod għalhekk ngħidlek il-falliment mhux inti qed taġixxi skont ir-riżorsi tiegħek u skont l-ewwel caveman ħadd tad-dinja li da tefa' ġebla, da mhux ħajjajt ma dak tefaħħa jekk tefaħħa waħdu, kemm tfajta happy miegħu innifsu, issa forsi jekk timmiżura llum il-ġurnata ġi l-aħħar minn 20,000 fruħ. Imma huwa għax kien waħdu tefal ġebla, he is happy. L-illużjoni tal-happiness u l-illużjoni tal-failure hija xi ħaġa għax qed irrelata ma' nies oħra. Jiġifieri hija illużjoni wkoll. Però mhux bil-forsi irrelata ma' nies oħra, fis-sens Ma tista' ħafna fis-sens probabbilment hija. Naħseb hawnhekk il-taħdida hija irdu nifhmu il-kunċett naħseb jien tal-għanijiet. Imma l-għan tagħmlu bbażat fuq xrajt u x'tallimt u xem diġà. Eżatt, u x'inhu jinforma dak l-għan. X'inhu l-inċentiv biex jinkolli l-għan. Kieku m'għandek xan? Mela, ejja nnezzaw iktar. X'inhu l-użu tal-għan għall-bniedem sewwa? Fake motivation. Imma jżom sekonda, naħseb jista' jkun, ġifieri interament naħseb jista' jkun informat minn hekk. Imma mill-lat evoluzzjonarju ejja ngħidu. L-fatt li jiena jkolli għan, pereżempju l-għan tiegħi jaf ikun biex immorru lura l-analogija tal-caveman, l-għan tiegħi jaf ikun li nitma' tfal tiegħi llum. Eżatt. Mela jiena u Xandru u Mark ħanoħorġu bil-lanet biex nitmgħu l-familji tagħna, ħammorru nsibu ċerfa u ħanġibuha biċċiet. Jekk aħna ħanfallu f'dak l-għan, hemm konsegwenzi ħoroġ ħafna fuq il-familji tagħna għax il-familji tagħna mhux se jiklu. Ġifieri li jkollok għan. Ma inti mort tal-kaċċa, ma narawx il-futur, forsi ma qbadna xejn. Ma jfissirx li failure, imma il-pjan li kellek ma rnexxiex. Imma xorta mort. Però l-konsegwenza hija li tfal ħajbatu l-ġuħ. Ma dik oħra interessanti, il-konsegwenza. Dik oħra li noqgħod nanalizza għax aħna naħsbu li id-dinja għandha tmur ċerta mod. U we're always shocked meta jiġi l-bad news. Għax inti għandek dil-marda, jew għax inti għax damit, jew għax aħna minn għalina, dawla dik hija l-ħajja. Jiena dejjem tissorprendini kif aħna bħala l-ewwel wieħed ġifieri in-nies lan u konsegwenzi huma part of life, m'hemmx failure, it's part of, ġifieri dejjem ħajkun hemm dik il-ġurnata kera, ħajkun hemm imma għadna sallum li jekk jiġu dawk bad. No, it's yin and yang, part of the same coin, ġifiri, memx ħajja mingħajr konsegwenzi, hija part, ġifiri. Naturalment, memx ħajja mingħajr konsegwenzi. Il-fatt li forsi il-familja kollha mietet bil-ġuħ, kienet hija parti tal-ħajja ħafna nies jekk tmur third world countries, jiena mort l-Afrika in Kenya. But what do we do with those people? Because we feel that it's a bad thing, niltaqgħu kollha l-punent jiltaqa' naqblu niġbru l-flus, inti tinsel kien u tgħin. Għax inti taf
li s-sofferenza inutli tal-bniedem hija ħaġa ħażina, naħseb. Suġġett totalment differenti minn qabel miegħek, of course. Ma ħsibx li huma interament ġifieri mhux marbuta wieħed mal-ieħor, għax fil-każ tal-Afrika hemm lan huwa li kemm jista' jkun il-weġġat ta' dawn it-tfal, familji, eċetera, eċetera, li m'għandhomx jieklu, aħna nużaw il-mezzi tagħna biex nitmawhom, eċetera, speċjali biex ngħinu niffaċilitaw u we alleviate. Imma xorta mhux qed titma' il-kulħadd, imma still it's not a failure, xorta qed u xorta hemm affarijiet sbieħ minnha, anke jekk mhux qed titma' l-kulħadd, eżatt. A failure would be jamdaw bil-ġuħ. Full stop. Billi ma tmajtx id-dinja kollha u xorta jekk mietu nies bil-ġuħ. Mux failure, ent u allevjajt il-soffrenza ta' uħut. Imma dak huwa għan tajjeb. Fis-sens, jiena li rrid nasal li huwa xi konstitwixxi għan tajjeb. Sewa, jiġifieri, u naħseb qed naqblu hawnhekk li pereżempju li nitmgħu it-tfal tal-Kenja u hawnhekk forsi nkun stereotipiku. No, jiena semmit Kenja x'kont hemmhekk u rajta bajnejja fis-sens qed nara nies. Li naraw sofferenza umana u ninaqdu flimkien biex b'xi mod insolvu dik il-problema, naqblu li huwa għan tajjeb. Yes. Sewa. Għax nafu li naħseb jekk hemm ħaġa waħda li l-popolu kollu, l-umanità kollha tistaqbel dwarha, hija li s-sofferenza umana inutli hija xi ħaġa ħażina. Kull sofferenza inutli u eżatt. Inutli hija għar, speċa sofferenza li jisma' għandek stage 4 cancer, hija traġedja, ix-xjenza d-dinja xjentifika qed tipprova li tagħmel tiswija u hekk imma ma waslitx. Imma sofferenza ta' tfal li da sempliċement jekk aħna għandna ħokku tnej rasna u nibatulhom 4 containers ikel u mhux qed nagħmluha. Dik hija sofferenza inutli u hija fil-fema tiegħi bl-ar xorta ta' sofferenza. Allora li qed nasal li huwa li mhux l-għanijiet kollha huma ħażina, hemm lan li pereżempju titma' il-familja x'in ħadaħ marit jara il-ħutu. Qatt m'għadna li lan għandna failures hija xi ħaġa li nivvintaw aħna. Imma if you have a goal, not reaching that goal, it's a failure. No, it's success diġa. Għax inti kellek ċaġa f'moħħok u anki l-fatt li bdejt tibni, ta' fint forsi bnejt nofsdar, ma bnejt nofsdar. Kif tista' tkun failure? Għandek nofsdar iktar milli kellek il-bieraħ. Imma miex complete, ġifri failure ma l-expectations tagħna. Jiena l-ħażin huwa l-expectation li inti dak kollu li ħlomt inti ħajsir realtà. Ma qatt mhu ħażin, Le, lan jista' jkun ħażin, naħseb jien jekk lan tiegħi jekk jiena għandna Hitler u rrid nestermina 7 miljun. Dak is-sens hija. Jien naħseb li hemm għanijiet li għandhom utilità kbira. Biex imorru l-analoġija tal-caveman li jien nitma' tfal tiegħi. Naħseb li jekk jiena flok nitma' tfal tiegħi jien naf noqgħod imur mal-mara tal-caveman li li mar jikkaċċa u b'konsegwenza mitu tfal, dik hija għażla vera ħażina, spex ta' kelli għan suppostu laqqas biss bdejt u hemmhekk spex ta' hemmhekk diżastru. Imma mbagħad jekk jiena ħriġt biex nikkaċċja u ma rnexxilix inġib xejn, biex ta' vera l-intenzjonijiet kienu vera tajbin, provajt noqtol għandna diċ-ċerva ma ħarbitli. Imma b'konsegwenza mietu tfal xorta fallejt u xorta naħseb hemm lwok fejn jiena f'dak il-falliment nifhem isma' għalfejn ma qbadtix diċ-ċerva. X'tista' tagħmel aħjar, tibni qodot aħjar, trid titgħallem tiġrina aħjar, trid tikkoopera aħjar, u speċjali naħseb dak li xpruna l-umanità għal dik li hija llum, speċjali li kellu dawk il-goals, failure, dejjem speċjali jaġġorna it-teknoloġija tiegħu, it-teknika tiegħu, il-lingwa tiegħu biex dejjem jaqdu speċjali dawn l-għanijiet ta' sopravivenza. Minn fejn bdejna, bro? Bdejna mit-tfulija, minn-sażija. Fejn ħamorru. L-għanijiet, alright, laqbadni għafu għanijiet u sport, eccetera. Mistoqsija wiesa oħra, xtara li huwa analogu bejn l-sport u l-ħajja? Mela, interessanti għax dak kollu li tallimt mill-sport nista' nagħmel traduzzjoni għal-ħajja. Kun min jagħmel sport u jifhem x'innejt, jiġifieri hawnhekk hemm ħafna affarijiet li jixbħu l-ħajja, fis-sens l-ewwel ħaġa hemm id-disciplina.
ikollok għan ta' kuljum li inti qomt u għandek tanzijat titrejnja x'tiekolx ma tikolx. Ikun hemm ħafna momenti sbieħ u ħafna momenti korroħ. Hemm il-momenti korroħ kif tiddilja u taċċetta u speċi titgħallem minnhom u terġa' tagħti xi ħaġa aħjar darb'oħra. Ġifieri inti mill-isport, injuries, il-fatt li forsi ma kwalifikajtx, il-fatt li kwalifikajt u erbaħt. Ġifieri meta inti titgħallem dik id-disciplina sportiva u mbagħad tiġi għall-ħajja ta' kuljum, jien naħseb ħafna sportivi min jitgħallem il-lezzjoni kif suppost għandu dak il-vantaġġ li mbagħad fir-relazzjonijiet fid-dinja tax-xogħol meta terġa' ma jnexxilekx tagħmel xi ħaġa jew ikollok failure in inverted commas għax diġà kellna dibba nerġgħu niftu fuq xi ħaġa il-perċezzjoni ta' failure. Inti taf tiddilja u d-darba oħra tiġi out stronger għax inti għadek kif għamilt 20 sena minn lat sportiv. Ġifieri naħseb anki il-fatt li taċċetta tikkontrolla l-ego. Kull persuna għandu ego, ovvjament, hemm dik il-vuċi, l-ego naraħħa bħala vuċi ġofina. Mhix ħabiba l-ego, fis-sens li ximda it-tajjat ħafna u titgħallem kif tajjat iktar u terġa' tpoġġiha f'posta. Għax l-ego ħatajlek mhux ħajnexxilek tajju inti miġnun u u tlaqlem u tagħtix każ mhux problema tiegħek, hemm dejjem dil-vuċi ġo fik. Ovvjament fit-tliela u fil-ħajja tiġi ħafna. Naħseb meta tkun atleta, titgħallem kif dik il-vuċi, l-ego, you put it aside. U jekk tlift l-liqa, l-ego ħatamel meta tkun iżgħar ħatamel teenager, ħatamel 3 tim tgħidlek vera loser, terġa' xittella u le ħataqaċċajt. U hemm ħafna nies li sfortunatament kemm fit-tliela u anke fil-ħajja, meta dil-vuċi ittihom biżejjed x'ismu, jibdew jemnu il-klim li qed jgħidu lilhom infushom. Ħafna drabi konsegwenzi traġiċi. Nisimgħu ħafna stejjer ta' żgħażagħ li jagħmlu suwiċidju, ħafna żgħażagħ li jagħmlu attempted suicide, ħafna żgħażagħ li u anki kbar, ħafna nies li kollhom mental illness għax dik il-vuċi becomes low u inti tħossok total failure, tħossok total outcast, tħossok total marginated minn mis-soċjetà. Għax dik il-vuċi tieħu over. Jiena kulħadd għandu dik il-vuċi, jiena l-sport għeni ħafna kif nikkontrolla dik il-vuċi u jiena dik l-ego inċekkina. Jiġifieri anki jekk mort ħażin jew ma rnexxilekx tagħmel xi ħaġa, it's okay. Inti bniedem, ġifieri min qallek li ħaterba, jew min qallek li inti ħatkun l-aħjar, jew min qallek speċi ta' speċi dik il-vuċi mhux qed taffettwani daqshekk. Jien niftakar meta kont nikkoċċja tfal ġifieri after hours, skola partikolari kont nikkoċċja tfal u kien ġi dat-tifel jibki għallu what's wrong? They're calling me a baby, jgħidu li baby. Għallu u qed temminhom inti? Għalli no. Għallu jekk qed tibki qed temminhom. Għalli no, ma they're calling me għattana ħanejdlek x'tagħmel. The next time they call you baby għamel jisek barrier invisibly. Okay? U vizualment jridek tara il-klim tagħhom baby u jaħbad mal-barrier mal-sfear u jitlaq lem u jdek titbissem. Meta rġajna kien l-aspos jiġri. It worked. Jgħidu li baby u speċi ta' jaħbad u jiena nitħaq u fl-aħħar speċi ta' ma fettwawnix. Jiġifieri għalfejn l-istorja silli li qed ngħidlek li fl-aħħar mill-aħħar da tgħallem l-ego ta' ġo moħħu, għax at the end of day, in-nies jistgħu jipprovu jagħmlulek minn kollox. Imma huwa dak li ngħidu lil nfusna li jaffettwana. Jiġifieri ħafna nies, pereżempju di oħra li taffettwani ħafna, għax għana dejjem ngħidu minħabba fik, jew minħabba dak, jew ħaraqni, jew ħarqitni. Ħafna nies jagħmlulek ħafna azzjonijiet fejn tiġi ġustifikat jekk tinħaraq jew jekk tieħu għalik, għax ovvjament jistgħu jgħidu ħafna affarijiet, imma mbagħad ultimately it-translation ta' l-azzjonijiet tagħhom jew ta' kliemhom hija l-vuċi ta' ġofina li ħadd taffettwana l-iktar, għax hekk aħna nibdew nemnu u nibdew ngħidu lil nfusna l-istess li qed jgħidu huma, hemmhekk ħanħallu lil nfusna naffettwaw. Ġifieri inti llum tista' tajjarni minn kollox. Jekk jiena ħanoqgħod hekk u ngħid okej, tieħu pjaċiri għajjarni, ma jiena qed inħossni tajjeb, mhux ħadd taffettwani, jekk inti qed tgħidli qed ħażin mur orqod jiena għada forsi niġi insecure, nibda għalfejn li qed nidher ħażin qed nidher għajjin, fil-fatt inti tinduna. Anke tista' tbiddel il-burda ta' persuna. Jekk hemm persuna ma tantx qed jidher jew tidher tajjeb jew tajba. U mbagħad tgħidilha, you looking good. Jinbidlu.
Thank you. Għada l-vuċi ta' I'm looking good. Jek inti l-oppost, jiġi xaħtet għosu vera tajib u tajti għamar għax il-biraħ. Għada ġi konxu, ġi insecure. Għax dik il-vuċi, jiġifri, bl-sport, għax jena, sorry, ta' nibda. Bl-sport, inti titgħallem. Dik il-vuċi, għax qabel it-telliqa, dik il-vuċi għattajdlek minn kollox. Għattajdlek ħatqaċċajt, ħatiġi l-axħar ħatajja, u itlaqlem, chicken out, u jek ma tajt, I'm okay, train, jgħajtet nħosni tajja bħallini. Issa naraw xieġri, forsi neġi l-axar, forsi le. Jek ma t-tallimx dik, ħatmur verament miserabli lej kull telliqa. Għax dik il-vuċi li l-ek għatwaqqak translated into life, naħseb nitna ħafna, insomma. Skużani, għaxina nitkellem ħafna. Imma, mela, għandi għatta mistoqsijiet, mela ħanibdew l-għol. Kien hemm imma xi eżerċizzi li għamilt biex tasal sal-punt li tifhem li toħloq distinzjoni għax xiġri biex ħafna nies jisimgħu dak il-vuċi. Dak il-vuċi biex taxxaq l-Alla jitkellem bl-istess leħen tiegħek. Allura inti tassumi li dak il-vuċi huwa int. Meta fil-fatt dak il-vuċi huwa biss parti mill-psike tiegħek, il-parti li sa ċertu punt qed tipprova tipproteġik. Imma kultant biex ta' tiħu pożizzjoni wisq ċentrali fil-kuxjenza tiegħek, allura inti tispiċċa ipparalizzat mill-biża minn flok isek toħloq dal-bilanċ bej li tkun kawt, għax let's face it, kultant għandek bżonn tibża biex toqgħod attent biex ma tweġġax, ma tagħmilx ċuċati fil-business, eċetera, eċetera. Però il-fatt li għandha l-istess leħen inti kultant interpreta li dik il-vuċi hija l-unika opinjoni li hemm dwar is-sitwazzjoni tiegħek suġġettiva tiegħek f'kuntest preżenti. U allura inti taħseb li il-biża biss teżisti bħalissa. Biex meta dik il-ħaġa fimta jien li dik il-vuċi hija parti minn kor u kultant dak il-leħen hemm bżonn li jissikket. Biex saru avvanzi kbar ħafna fil-relazzjoni tiegħi mal-ansjetà, ma' self-esteem, eċetera, eċetera. Inti kien hemm xi punt fej fimta din il-ħaġa jew iltqajt ma' xi ħadd li tak xi eżerċizzi biex tifhem aħjar kif ġrat. Interessanti ħafna din mistoqsija, mela illum il-ġurnata hemm life coaches, illum il-ġurnata hemm ukoll athletic psychologists li hija tajba ħafna li ġifi għandhom bżonn għax dejjem ngħid li l-atletika 70% fil-moħħ u mbagħad il-bqija training u l-ġisem. Imma jien dak iż-żmien ma tantx kien hemm fl-aħħar net imma meta kont żgħir. Allura jiena krejajt xi ħaġa verament tiegħi personali għax kif għadt inti hemm il-vuċi li qed tgħinek u x'imdaqqiet aħjar tisma' u x'imdaqqiet hemm il-vuċi li lilek kull ma ħadd tagħmel ħaġġibek dawn. Bdejt nitgħallem f'moħħi li speċi ta' bdejt nikkrea differenza bejn waħda vuċi waħda u vuċi l-oħra. U għada namil antipatka f'moħħi, u l-oħra namilha mhux antipatka. Jiġifieri jekk hemm nar u hemm vuċi qed tgħidli tersaqx lejn nar tax qed inħaq di hija vuċi għamilta iktar soft, iktar jiġifieri naħseb dil-vuċi. Jekk hemm xi ħadd qed jgħid li s-soltu kien hemm ċerta kattiverja jew ċerta mhux hemm give up. Pereżempju, mhux qed nara l-unika ħaġa li jiena ma provajt jew hekk dik ħad tkun dejjem vuċi iktar antipatika f'moħħi. U dejt nikrea dik id-differenza. Fej għax interessanti kif qatt u tallimt li l-nifsi, jiġifieri trial and error. L-antipatija vera kienet tkun hemm istija. Istija hija vera din il-kondiscendenza. Di, eżatt li hemm a patronizing sentence tkun u bdejt nikrea allura fejn inti kif qed tgħid inti qod attenta jiġifieri fil-business f'affarijiet li inti taf li dik il-vuċi qed tgħidlek xi ħaġa biex toqgħod u tibda tara differenza mill-ewwel meta tismagħha f'miegħek innifsek. Asna fejn mhux żewġ ħna differenti jew jiena krejajtu. Mistoqsija tajba jien li kont nagħmel jien kont nsejħlu dal-liba. Kon niktiblu litri, Aren't we all deep down? Konna. Where it all comes from. Come being the operative word, apparently. Imma kont meta kien l-istorbju jikber wis f'moħħi, kont nimpoġġi fil-kamera u niktiblu itra tipo laħħal ekbaħna nċizza. Biex kien pjuttost kun eżibizzjoni pjuttost, eżerċizzju pjuttost furjus. Mbagħad kont tiktab diskavera sabiħa u tkantaħ. Jista' jkun. Naħseb, ma tantx kont toħob nikteb mir-rabja jiena. Hemm ħafna artisti li jgħidu l-ek biex ta' kienu jikbu jenna
testi liriċi u hekk informati. Kont insegwik, ta' xarek kitwal dak iż-żmien u jiena I like rap u hekk ġifi kont insegwik żmien ilu kont. Ġesu Kristu tar-rap ma Disney. Taf x'inhu stra, taf x'inhi erectile dysfunction. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Min Credit Info tista' takkwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Mela, taf x'inhu qed jipprevali spiexna jew qed nara li qed jipprevali li għandek din it-tendenza kbira tal-immaġinazzjoni stija. Tipo kif innegozjajt il-dan it-tifel li għandek li qed sejħulu baby or whatever, għatlu joħloq din il-force field għala Star Wars u speċjalment ġeltu li fil-ċinema ta' moħħu jikkrea xi ħaġa li ma tesistix, però bil-qawwa ta' moħħu jirnexxielu speċjalment jerbaħ dan l-assedju ta' insulti. U mbagħad inti għalik innifsek ukoll speċta artikolajt li hemm daw iż-żewġ ilħna u kellek speċa dar rapport magħhom wieħed għamiltu aktar ġentili biex insomma anke fil-bidu għat li kont ma nafx għadek tħobb taqra ħafna Lord of the Rings, ħafna fantażija speċta, għandek proklività kbira għall-immaġinazzjoni, għandek immaġinazzjoni fertili ħafna jien għadni sal-lum ġifieri immaġinazzjoni kbira, dak it-tip kont inħobb Peter Pan, meta kont speċi kont ta' bażijiet hemm, ġifieri kont verament f'moħħi għamder u għadni sal-lum immaġinazzjoni kbira. Ovvjament, iktar ma tikber, iktar jessirek tipo realtà u tidħol fin-nofs ukoll ħafna drabi ta' fint. U ħafna drabi aħjar terġa' taħrab mal-immaġinazzjoni. Imma iva, għax jiena visual ħafna u hemm ħafna sensi differenti ġi dak it-tifel tajtu visual, imma hemm ħafna senses. Forsi il-visual ma jaħdimx għal kulħadd, għal ħafna nies forsi iktar hemm sens differenti, allura tgħidulhom pereżempju tmur għal feelings jew tmur pereżempju għall-audio jew imma ħafna nies tara li mhux sens li tasal iktar għalihom u tmur għax hemm ħafna nies pereżempju jassoċjaw jekk hemm nies li pereżempju tgħid do you know how I'm feeling u tarhom b'reazzjoni ta' xejn. Tgħid kemm huma cold, imma daw il-feeling mhumiex nies għax huma aktar visual. Imma mbagħad you picture it tgħidulhom taf li jiena mill-ġurnata bil-qiegħda nibki u raw f'daqqa waħda hemm emozzjoni għax inti kienu iktar visual. Ġifieri il-bniedem interessanti ħafna, kif anki kif aħna magħmulin l-affarijiet li lina jortuna, l-affarijiet li lina ġeluna nagħtu każ ħaddieħor. Hija xi ħaġa verament sabiħa fil-communication, ġifieri arti l-komunikazzjoni, ġifieri u interessanti dak tifel kont ġieli smajt jitkellmu għad jekk nagħmlu visual story naħseb bħali dat tifel jara pereżempju jiena visual ħafna jiġifieri immaġinazzjoni kbira. Ma din l-immaġinazzjoni, din it-tendenza għall-immaġinazzjoni li għandek, kif tesprimija? Għad fit-tixt avenues fej ġili ktibt mużika, per eżempju, ġili ktibt letteratura, poezija? Fil-fatt, interessanti li jissaqsina, xwaħda mill-affarijiet li toqqani dawn, għax kif għatlek imbdilt ħafna pala persona, l-lum il-ġurnata hemm ħafna affarijiet li iġelun inħossni dawn, ġifiri ngħidlek ikun hemm battles miegħi nifsi fejn irid nerġa' lift myself up u dejjem jirnexxieli ta' ġifieri tifhimniex ħażin u saret kważi parti ta' ħajti, ġifieri I look forward to that part of lifting myself up. Imma naħseb waħda mill-affarijiet li qed taffettwani li ħafna drabi jkolli ħafna kreattività ġo fija li hija withheld u ma tistax ta' fint tesprimi ruħek għax le ma ndoqx il-mużika ma npittirx. Għam ħafna poezija, ħafna kliem, ħafna mużika, ħafna immaġinazzjoni ġo moħħi li mbagħad jibqgħu hemm u tiġi sek frustrat ħafna drabi fejn jisek ma tistax għax jiena għalhekk nagħmel ħafna affarijiet inti qabel meta semmejt ex-atleta, media u tagħmel ħafna affarijiet fil-introduction. Jiena ġieli naħseb pereżempju noqgħod naħseb għalfejn qegħdin
fid-dinja, fis-sens jiena għalfej jietaw. What is the real reason li għandi nħu minna? Lower realization hija naqra depressing għax tinduna li aħna maħna xejn. Aħna kulħadd il-niesa u hekk kulħadd jaħseb li id-dinja mingħajrhom mi xejn. Fil-fatt id-dinja tibqa' għaddejja, il-ġurnata li mmutu tibqa' għaddejja sa qatt ma żistejna. 100 sena oħra da kulħadd li nafu qas jibqa' imut, jiġifieri aħna qas nibqgħu xejn. Jista' jkun hemm isem illum naqra fuq Napoleon imma who is he, who was he really, his energy, xej. Għalina isem, ktib u forsi stampa l-emmolaw. U xie għattur li ta' parsi jixbu. Imma l-bqija pala bniedem isem. U meta tinduna li fil-fat aħna maħna xejn, li l-għada, life went on and we're that unimportant, bat tibda tinduna li l-iktar ħaġa importanti hija l-esperjenza li għandi jien ġod il-ħajja. Mija jien nifsi. Mela jiena nagħmel ħafna affarijiet għax għalija that's the secret to life. Hemm ħafna nies iridu legacy, jħallu xi ħaġa warahom. Jien naħseb li dak li nagħmel f'dil ħajja hija l-legacy tiegħi għax hija xi ħaġa li nista' nesperjenza jiena nnifsi. Jien dejjem ngħid vera tajjeb li tħalli legacy u n-nies apprezzaw minn kont, imma again it's the ego għax ġew ħafna nies il-funeral tiegħi ma mitt ma nafx ma rajtix, ma stajtx inħoss l-emozzjoni, ma stajtx inħoss il-goosebumps li ġew dawk in-nies. Allura jien nippreferi li n-nies jistgħu ċaxbulek fil-ħajja u jistgħu jarawk jew tista' tarhom u tħoss dik l-emozzjoni għax dik hija raġuni għalfejn qiegħtaw għax hija l-esperjenza tiegħi. Jiġifieri jiena għamilt 20 sena, għamilt 50 sena, għamilt 30 sena u ma' kull esperjenza ta' kull ġurnata f'kull ġurnata ta' ħajti. Then I'm gone, then it's over. Ġifiri ġejt irrelevant bħal kull min eħx f'dil ħajja. Eħx u mint. Ġifiri qed tifhem, ġifiri jiena lija għalhekk nipprova nagħmel ħafna affarijiet u anke esperjenzi koroħ, meta ngħid esperjenzi mhux bil-forsi ikunu sbieħ, esperjenzi koroħ, esperjenzi din hija l-ħajja, l-esperjenzi li jiena għall-inqas ngħid li di provajta, di hekk, u kull ma rridx inkun tipo l-ar ħajja li hija li tkun bil-qeda fuq sufan ma tagħmel xejn, tħares lej ħajt. U meta ngħidlek mhux bil-fors moviment għax hemm nies bħal Bjorn li bidlu d-dinja minn fuq siġġu, jiġifieri għandhom is-saħħa tal-immaġinazzjoni, għandhom is-saħħa tal-ħajja, għandhom xi ħaġa dwar fihom li jistgħu jbidlu l-affarijiet, għandhom huma jikkrew esperjenzi għal ħadd ieħor. Jiġifieri hija l-persuna li ma tagħmel xejn li jiena lija dik l-arħaġi, kieku tajtna ħajti u jgħamilt ħajja bil-qiegħda nħares lej ħajt u ma ħadd xejn, jiġifieri. U mhux bil-fors tħares lej ħajt tista' tkun maqbut f'xogħol li tobgħod u tagħmel 30 sena tagħmel dak il-xogħol għax ma kellek il-kuraġġ li tfittex dak li vera tixtieq tagħmel bħajtek. Jiena hemm kelma kelma importanti ħafna li hija my biggest philosophy illum il-ġurnata, it's the courage to live, il-kuraġġ li tgħix. L-ikbar problema li għanna naħseb ħafna nis li huma depressed, li huma down, li huma qed iħossu speċi ta' dak it-tip ta' niket jew m'għandhomx il-kuraġġ jgħixu. Għax huwa diffiċli li tgħix il-ħajja li tixtieq tgħix, għax hemm ħafna ostakli fin-nofs. Li inti tgħix il-relazzjoni li tgħix, li tgħix ix-xogħol li tgħix, li tgħix il-ħajja li tgħix. Għax hija diffiċli ħafna li tajt le jew li tajt iva għal ħafna affarijiet. Iġvi ħafna nis jgħidu insomma l-kuraġġ le. Aħna we settle for little. Ħafna nis they settle. U ma paga tajba mela nibqemmek. X'inċentivhom taħseb? X'inċentivhom il dawk in-nies biex qatt ma jfittxu li jilħu l-lanijiet, nerġajna blanijiet. Blanijiet li forsi formulaw għalihom infushom meta kienu iżaru issa b'xi mod ġew disważi milli jinnaf isiru artisti jew milli jkollhom il-business tagħhom. Stabilità, common sense, għax mhux qed ngħid li qed jagħmlu xi ħaġa ħażina, hija xi ħaġa tajba jekk għandek loan u għandek xogħol bil-paga kif suppost jiġi paga tajba tħallas qed jieklu tfal, semmejna l-eżempju, jiġifieri li inti jkollok il-kuraġġ tmur u tibda tpinġi u tispera li ħadbih l-arti tiegħek. Għandek bżon ħafna kuraġġ. Riskju enormi. Riskju enormi. Ġifieri ħafna, and you don't blame them, 90% tan-nisa mhux ħajħdu dak ir-riskju, għax m'għandhomx biżejjed kuraġġ li jemnu fihom infushom, għax jista' jkun it goes bad, it goes sour. Fis-sens għalhekk qed ngħidlek imma
taf int hija xi ħaġa diffiċli ħafna li aħna kull wieħed minna ngħixu il-ħajja li vera nixtiequ. Għax compromise ħan nagħmlu x'kull imkien. Minħabba fina infusna jew minħabba dawk li nħobbu. Nista' nipprova nagħmel sommarju ta' dak kollu li qed f'dan il-kuntest speċa qed tipo għamilt qarija pjuttost imdaqsa fuq jekk qed nifhem sew x'inhu l-iskop tal-ħajja għal Xandru Grek. Għalija. Eżatt. U l-iskop qisu fil-qofol tiegħu hemm li essenzjalment mhux m'hemm skop, imma żgur li hemm ħajja u dil-ħajja għandha finitudni u la darba mutu forsi il-legat tagħna jkompli jidwi għal ġenerazzjoni jew tnej, però kważi irrelevanti għax il-kuxjenza tagħna mhux se tkun hawn ġurqas tkun taf jekk in-nies hux ħajċelebrawk jew jgħidu ħaqqu li middak. Biex ta' ma tagħmilx differenza għalik. Allura biex ta' għalik hija l-esperjenza l-enerġija palissa tal-mument evanescenti tal-mument. Jiena wint palissa. Issa. This is life. Għalija. This. It's all we're guaranteed. It's all we're guaranteed. All we're guaranteed. Ma qed nisperienzaħħa jekk li kieku mittu inti qed tagħmel sija titkellem fuqi, qed tisperienzaħħa waħdek għax mhux qiegħed hemm biex inħoss dik l-enerġija, allura relevant għalija issa l-importanti. Però ħafna nies isibu ħafna ansjetà f'dak kollu ġifieri. Fis-sens il-filosofija nikilistika minn hemmhekk u ġejja li xej mandu skop, għalfej ħanot naħdem biex fl-axar mill-axar kullħat sajmut, no one's gonna make it out alive, u speċta nista' nifhem fil-speċta huwa argument validu ħafna u li speċta isma fl-axar mill-axar daħna kollha ħammut u nis kollha li nħobbu li qed ninvesti fihom fl-axar mill-axar daw se jisparixxu għalfej ħanot ninvesti fija bħala atleta. Make the most of it, mela, mhux the least of it. Yes, but that is your kind of, in a sense, winner attitude, to call it that. But it takes a lot for you to... Mela, nasba wekk imur, max għax għarajt l-essej ta' Camus fuq is-suċidju. No. So, għal Camus l-ikbar mistoqsija filosofika, naħseb jgħid forsi anke l-unika mistoqsija filosofika hija li jekk għandek xtoqtol lilek innifsek jew le. Divertenti ħafna da Camus. Issa, u jgħidlek, inti tit, tagħmel il-kalkoli li għamilt inti, li jisma' tqaxxar il-basla tal-eżistenza tiegħek u ta' kulħadd. U li ħassib huwa meta inti ħadd irrazzjonalizza sal-qiegħ tagħha li fil-verità m'hemmx skop tal-ħajja, però mbagħad trid taraf ukoll. U hemmhekk trid tpoġġi magħha spiex tpoġġi u taċċetta mal-fatt li l-ħajja m'għandix xi skop divin. U mbagħad minn hemmhekk imma trid taraf ukoll li inti bniedem u l-bniedem għandu il-fakultà li jistampa l-iskop tiegħu fuq l-eżistenza tiegħu. U inti għandek is-seta li minn dak l-iskop toħloq a meaningful life. Sewa. Issa, mbagħad once li you've done all of that, hemmhekk trid tiddeċidi jekk il-ħajja hijiex worth living jew le u jirriżolvi li żgur li iva l-ħajja hija worth living, eċetera, eċetera. U kollu għandu ħafna affinità l-sport, Camus, u speċta għalih l-iktar ħaġa li qatt talmetu f'ħajtu kienet meta kien jilab nsejt mal-imtim tal-futbol, speċta, eċetera, eċetera. Ġifieri hemm ħafna kongruenzi bejn dak li. U fil-fatt naħseb is-sigriet ukoll li inti semmejt id-divinità tal-ħajja. Li issib id-divinità f'kollox imma ma tibqax tiffoka biss fuq per eżempju ħafna nies ngħidlek imorru x-xogħol. Imorru d-dar u jekk ngħidilhom kien hemm sħab fil-lum jew le. Ma fu xejn għax ħarsu lejn is-sema. U dik Guilty, ġifieri. Inti jienu ħafna minna. It makes me sad. Għax meta kont tifel kont inħares kuljum lejn is-sema, kont inħares kuljum li kont ta' madwari ngħidlek eżattament x'hemm u x'm'hemmx għax qabel kont illum il-ġurnata, sfortunatament, tlifna mill-maġija u sirna iktar minn għalina li aħna għax hemm l-illużjoni wkoll ta' success, jiġifieri jien għandi nkun hekk, għandi nexxieli nsirek, sa 50 nsirek, u tagħmel 20 sena kważi isek hamster għaddej bl-illużjoni li li vintage ġurnata ma nafx għalfejn, u llum il-ġurnata ma tafx tgħidli jekk għamlet xita, jekk ix-xemx kien hemm sħab fix-xemx, jekk kien xem fjura, ġifieri.
li huma divinitajiet in their own right. Imma tlifni dik. U we're happy about it. U għastinduna ħafna drabi, ħafna xejn, mbagħad jiġi one fine day xi ħadd u jgħidlek bad news u bum. U f'daqqa realtà totalment u tajt x'kont qed nagħmel dawn l-aħħar 20 sena ta' ħajtin u issa qed jgħidu li hekk u dimensjoni tal-ġivina nħobb il-ħajja ħafna u fil-fatt għal id-dibattitu ta' ħafna nies li jaqgħu f'depression u għax titkellem fuq Camus, if you should take your life or not. Ġifieri huwa xi ħaġa intrinsik interessanti ħafna. U jien fl-aħħar mill-aħħar naħseb li hemm żewġ risposti li huma kważi l-istess, ma huma differenti ħafna. Fis-sens li mhux bil-fors tħobb il-ħajja li qed tgħix fiha. ħafna drabi dik hija biżejjed għalihom biex jgħidu jieħdu deċiżjoni. Għax jiena my life is a failure, my life is disastrous, kull skuża tista' tivvinta, is-soċjetà ta' madwari tista' tgħid minn kollox. Imma tistaqsi lilek innifsek ukoll, but do you love being alive? Għax jekk inti taċċetta l-fatt li inti taf li hemm potenzjal, taf li hemm affarijiet oħra, jiġifieri inti kull m'għandek issib imbagħad il-kuraġġ tbiddel l-affarijiet li ma jogħġbukx. Imma ħafna nies ma jarawx l-istorja kollha, jaslu sa fej hemm id-dwejja. U d-dwejja mhuwiex permanenti, d-dwejja jibqa' hemmhekk sakemm tħallih jibqa' hemmhekk. Ovvjament ikun hemm ċerta ċirkostanzi fejn ma tistax tbiddel ħafna, imma mbagħad tituża moħħok biex tbiddel il-perċezzjoni ta' dik ir-realtà li hija wkoll arti oħra fejn inti ikkrejajt affarijiet differenti mill-moħħ. U mbagħad hemm ċirkostanzi fejn tista' tbiddel billi biddilt ix-xogħol jew ħriġt minn relazzjoni jew mod prattiku. Prattiku. U mbagħad hemm affarijiet fejn m'hemmx b'mod prattiku, imma fejn inti kif ħsibt kuljum huwa hija mentalità differenti. Il-perċezzjoni li bdejt tispjega l-ewwel. Eżatt. L-ispex tajjina tiġri li disfatta, xi ħadd qrib tiegħi imut tas-saħħa tal-argument. Ovvjament huwa naturali ħafna li dik id-dieqa taqbadni. Eżatt. U naħseb li fil-verità li inti tpoġġi u taċċetta dik id-dieqa li eventwalment tifdik minn dik id-dieqa li inti verament tinteraġixxi magħha u taċċetta. Jekk hemm xi ġenituri jitilfu tfal jew tfal jitilfu l-ġenituri jew ħbieb jew maħbuba. Din hija ovvjament waħda mill-iktar affarijiet diffiċli to overcome. Ġifieri u kull min ikun f'dik is-sitwazzjoni ma tistax tihom tort biex jaħsbu negativ u jkunu daqshekk dawn għax hija xi ħaġa vera kera. Imma jien dejjem ngħid li l-ħsibijiet ikunu jsiru il-beliefs jisu twemmin. U dak it-twemmin isir il-feelings. Jiġifieri mbagħad importanti għandna kif naħsbu kuljum. Għax nistgħu naħsbu dejjem. Taf inti ħsibijiet jisiru twemmin u twemmin isiru dak li qed tħoss. Jiġifieri jekk ma nbidlux il-ħsibijiet tagħna, dejjem ħanibqgħu bil-ħsibijiet li għandna. Jiġifieri jekk jiena kuljum ħanqum u f'xi dwejja il-ħajja, jien hekk ħannemmu hekk ħanħoss. Taf u imma jekk tbiddek dak il-ħsieb. Ġieli għaddejt minn perjodu hekk fejn. Ovvjament, jiena nista' nitkellem fis-sens jiena the older I get iktar naħseb sir diffiċli għax jiena contradiction tiegħi nnifsi bħala persuna pożittiv ħafna u l-outlook tiegħi nista' ngħin ħafna nies u I've got a winning attitude. Imma fl-istess ħin I've got a very dark side ukoll u nista' naqaf down ħafna nies ma jafuwiex di fis-sens għax mhux problema ta' nies mhux ħannuri s-soċjetà jiena imma lat nitkellmu jiena. Għalli konna qed ngħidu l-ewwel il-persona. Jiena ma tisma' ħadd. Ħitan hemm naqa. Isma' qabel ma naqblu dan il-kapitlu li huwa interessanti immens. Stretta? Ejja, nieħdu stretta. Fidejk, ma inti kittazzi, le issa nkomplu sakemm iġibuna, inti kittazzi għax bid-draft, m'għandix fliexken. Rajt sejjin. Għart. Għanna x'ismu, il-lejla. Fidejkom. Berra ta' mhux. Yes, go for it. Mela. Kif sejjin, right? Famuż, bro. Abdu din l-idea tal-parti mistura u mudlama ta' Xandru Grek. U hija fil-fatt imżewġa ma' dak li konet ngħidu fil-bidu. Jiena speċa tajtek l-aneddotu ta' John għandna jissakkar fejn ma jisimgħu ħadd jidaj biex speċa jinnegozja r-rabja li għandu ġew fih. Inti kif tgħixha il-parti speċa Alright, għet nitolbok tesponi, parti tijak li t-deq tesponi.
Ma jifritax, le nista u nishtiq ukoll għax ikun hemm naħseb bħali jkun hemm ħafna nies fis-sitwazzjoni tiegħi. U naħseb in-nies meta jitkellmu jiftħu qalbhom, ħafna nies jistgħu jieħdu spunt minn dak li qed tajt u forsi jisimgħu kelma li tista' tgħinhom li forsi ma kinux qed jaħsbu qabel ta' fint. Għax ħafna nies jarawna forsi fil-medja u jaħsbu perfect life, kollox hekk, u fil-fatt jiena nis normali nbatu bħal ħadd ieħor, naqgħu dawn bħal ħadd ieħor x'ismu, ġifieri parti tas-soċjetà bħal kulħadd. Issa id-downs mal-età saru iktar, jgħidu iktar meta kont teenager kien hemm żmien fej kienu jaffettuni ħafna mbagħad jisni kont orrejt ħafna u terġa' u jien naħseb hija cycle ta' ħafna affarijiet. M'hemm xi ħaġa partikolari għax ħafna nies jgħidu malfejn x'qed idejjek. Mhix xi ħaġa speċifika, hija xi ħaġa l-enerġija kbira. L-ewwel ħaġa l-fatt li taċċetta l-bidla kulħadd, kull persuna ħajaċċetta l-bidla tiegħu nnifsu, jiġifieri l-bidla ta' età, l-bidla ta' m'għadekx li kont ta' fint, speċjalment tkun atleta, tinduna bil-bidla ħafna iktar li m'għadekx li kont. Għax ovvjament ma nexxilek tagħmel affarijiet li kont tagħmel qabel. Imma parti jekk anke Kif tgħix għadik fis-sens li tmur tagħmel xi ħaġa fiżika u ġismek ma jirrispondix kif kien jirrispondi qabel? Again, dialog maligu fis-sens li inti tittaċċettaha ma għal-bidu tuħoqata għax tħossok lesser you. Jekk qabel ħassejt li kważi kellek superhero kosti għax kont tiġri għandek il-records u f'daqqa waħda poġġejtu fil-gwardarobba u saġejt normali u morti tima ta' dawk il-records tibda tgħid probably ħalamel iktar records. Probably l-ġejjin iktar. U just it's over. Tibda tmajna. It's over. U issa tiġi u ħajadduk nies li jitrejnjaw iktar minnek full stop ta' fint. Imma it's a cycle, ġifieri meta titgħallem jien ngħidlek hemm it-talba ta' San Franġisk naħseb, ma nafx il-kliem eżatt, thank you very much. Ma nafx il-kliem eżatt, imma xi ħaġa li vera nħobba li ngħid ċinċin. U qed jitlob il-Allu jgħidlu tieni l-kuraġġ inbiddel l-affarijiet li nista' nbiddel. Tieni l-erf biex naċċetta l-affarijiet li ma nistax inbiddel u tieni l-wisdom l-erf biex nkun tieni l-aċċettazzjoni li nista' naċċetta dak li ma nistax inbiddel u l-erf biex nkun naf id-differenza bejniethom. On those lines, ovvjament. Ħanaqraħħa biex inkunu interament korretti. Prosit. Anke għax toġobni. Lord, grant me the strength to change the things I can, the serenity to deal with the things I cannot change, and the wisdom to know the difference between the two. Li għalija dik it-talba, it's a summary of life. Jekk titgħallem dik, naħseb inti għandek waħda mis-sigriti biex tgħix a good life. Li hija diffiċli għax ħafna drabi diki ma naċċettawx affarijiet għax ma nixtieqx naċċetta bad news kiefer għax ovvjament jien uman. Jien ma nixtieqx nitlefek, jew ma nixtieqx għax maħniex imdorrin għax aħna minn għalina li ma jiġrux dawn l-affarijiet fajjetna. Jew nirrifjutaw li naċċettaw konxament li eżatt. Mhux li ħadd tiġri ma lejn ħammut. Ta' fint, allura jekk inti titgħallem dik, allura bla ma trid fuq l-atletika kelli nuża dit-talba fil-sinifikat propja tiegħu biex ngħid naċċetta il-serenity biex naċċetta li m'għandix dak li kont u it's life u iċ-ċiklu kienet se tiġri u il-kelma li taċċetta jiena naħseb li hija waħda mill-iktar kliem importanti f'kollox. L-ikbar problemi naħseb li jinħolqu fid-dinja hija ta' nies li ma jixtuqux jaċċettaw xi ħaġa. Għax inti hekk ma taċċettax ħatkun il-sebiet ħajkunu dejjem xi ħaġa li ħajkisrek kuljum sakemm taċċetta. Il-kull ġurnata li ma taċċettax, mhux qed nitkellem fuq dik li nista' nbiddel fl-ewwel parti tat-talba, is-serenity to change the things I cannot. Ħajtek ħatkun għax il-jassar minn għal xejn. Dak li ħsib nevrotiku tiġri li għajjen ġviri. Kulħadd. Ġviri anki, mux għed nitkellemek ma jfessix li għaf master, dit jina għed nitkellem anzi, from experience. L-ossessjoni, kultant dik l-ossessjoni kun fija valurax tasal biex tejjeb ċertu partijiet minnek li dejquk, jew forsi kollok ċertu għanijiet li jenuk tal-ħaqom. Imma kultant dik l-ossessjoni mbagħad sib sema ġo affarijiet li per esempio li ġraw siġġimatilu li xtaqt għamil taħjar u ma għamiltomx, allura
biex għaf moħħok jibqa jirrekord il-film ta' dak il-moment li inti stajt tagħmel aħjar u ma milx u mhux dejjem faċli. Perfectionist u inti, you're quite a perfectionist u stra u you're very strict on yourself, vera narak isek strandek. I'm a terrible slave driver. On the night. Yeah, I don't sleep much. I try to, I don't sleep, but ma taf xini, man, inti tiftakarni meta kont iżgħar u jien kont imqareb ħafna. U nħoss li tul żożiti, tul tfuliti, mhux tfuliti, ma fl-adolescenza, ma l-adolescenza qudiem, ħlejt ħafna ħin li stajt ninvestih li l-potenzjal tiegħi nilħu. U nħoss li tlift ħafna ħin u issa li għaraft li hemm ċertu potenzjal fija u nishtiq speċi. Ma kif kommentix għaw l-lum tamel dal-program u għek. Probabli le u koll, ġviri il-vjaċ li ġabek għaw, kellek bżonnu, ġviri jien naħseb li għanzi. Naċċetta l-fat li speċta l-fat li kelli tendenza namel satmija ta' fil-ħodu ġo xibar, imparla ma' kull xorta ta' persuna tejni biex jina kolli kumdita totali. Kon diġa bdejt, għaskon taf li ġolbar diġa bdejt dal-ħagġa. Kull ma milta mirċaġa aktar kostruttiva. Eżat. Prosit. Eżat. Ġviri u l-fat li għamilta ma kull xorta ta' nis. Li meta kont bizar il-kurzita speċa li kelli meta kont zaħir. Li laqqatni ma ħafna nies u situazzjonijiet li l-lum nista naplikom għal-konverzazzjoni ta' nek. Dona, jien naħseb li preġudizzju xaġa vera diskriminazzjoni daw affarijiet vera korroħ. U għaddon li sib nis li jistaw jgħamela ma' kullħat li jkun relaxed u komdu ma' kullħat. Xaġa vera sabiħa ġu personalità, naħseb, għax miex ħaġa faċli. Naħseb li għanda vantaġġi kbar tagħha marbut ħafna dan din it-tendenza li għanda marbut ħafna ma' trobbija tiegħi, għandha ħafna waħwa foster duwek jiena u minħabba li għom kienet fis-social work u jien konna nagħmel ħafna volontarjat inti tiltaqa' ma' għatta nies differenti ħafna minn kull fax tas-soċjetà u tintebaħ li hemm spiex ta' umanità intrinsika f'kulħadd. Hemm min jagħmel ħwejjeġ li ma jogħġbukx, hemm min jista' jkunu anke inkorreġibbli, però l-biċċa kbira tan-nies jixtiequ speċa jkunu aċċettati, jkunu maħbubin, ikunu dawn l-affarijiet kollha, sempliċement l-istrateġija biex jaslu għal dawn l-affarijiet kultant tikkawża naqra sofferenza fuq nies, eċetera, eċetera. Imma nsibni bniedem li minħabba l-esperjenzi tiegħi nempatizza ma' Empatija kelma sabiħa ħafna. U diffiċli. Li kollok l-empatija, fil-sens, dik hija xi ħaġa, dak xi ħaġa li nista' miegħek l-empatija li tħoss in-nies hija xi ħaġa li jiena vera minn dukon żgħir. Jew għax ommi kienet dejjem on the verge of depression u speċi ta' anke suicidju dak iż-żmien għarot toqgħod attenx tajx ma tajx, toqgħod attenx mużika tisma' jekk ux Mozart illum jew Dajo il-stato di animo. Kemm kellek żmien? Konna żgħar, konna għaxin għandi ħuti tnej, Francesca u Luisa, konna żgħar u ġifieri minn dejjem growing up ta' fint, imma bla ma trid tibda tisma' in-nies taġu fihom kważi għax id-batija kif qed iħossuhom dakinhar. U mbagħad hija xi ħaġa li jien darajtu bħala don u għenitni ħafna anke mija jien nifsi, fis-sens li jenna dejjem ngħid u hekk għatela l-ommi milux għatela inti kont waħda mill-nies li għenitni ħafna ironically għax il-fatt li inti dejjem kont down u mhux dejjem għax manic depressive ups and downs u titkellem publicly fuq ġi mhux qed ngħid xi ħaġa. Kienet ups and downs, manic depressive, suicidal thoughts u ħafna minn da il-mental health at times li jiena kont minn du kont tifel kont dejjem ngħid ma nixtieqx inkun hekk. Jiena dejjem naħseb li kieku kelli perfect dak it-tip li tiġi d-dar u kollox perfett u li kellist u għajli kont inkun ħafna iktar disturbed bħala persuna ma kontx kollox happy allura jiena tinħossni ħażin għal fejn tinħossni ħażin imma nsi l-oppost il-fatt li jiena meta naqa' dawn jien l-ewwel automatic li ma nixtieqx niġi hekk. Bum, u mill-ewwel niġi all right, nibda thought process biex niġi okay. Stand up, tipo toqgħod taqa' down, biddel ħsibijiet għalfejn qed tagħmel hekk, pum.
Imma huwa sforz li, kif tajt int huwa sforz li kontara lill-ommok f'dik is-sitwazzjoni. Ġifieri inti tajt li Bla marit, id-dispożizzjoni tiegħek li llum tagħmlek speċa it-tik din l-attitudni għad-dinja li jisma l-affarijiet ħajġu għal-ħara kultant imma ejja naraw kif ħanamlu biex nirranġaw u biex nieħdu l-ewwel pass il qudiem. Hija informata ħafna mill-fatt li inti kont tara l-uġieħ li kienet tgħaddi. U konnek ma nixtieqx inkonek. Issa nirrelata żożija mal-lum għalhekk għad li kien hemm proċess. Kemm kellek żmien meta intbaħt li l-ilma kella daw it-tendenzi, daw il-problemi? Żgħar kellna 6 snin, 5 snin. 6 snin? 7 snin, u mbagħad dejjem. Anzi sal-lum aħjar. Ovvjament, tipo, inti ta' 6 snin, il-referenza tiegħek għal kif għandek iġġib ruħek fid-dinja ġiba minn vera ftit postijiet. Tipo, ġiba skola jew d-daru. Skola u vera biex ta' bil-mod tibda tiġi mill-iskola, ħafna minna tibda tiġi mill-ġenituri. Tiftakar jekk kienet ħalqitlek ċertu konfużjoni f'moħħok, għax biex għal min ma jifhimx bipolar hija li filli kollok tipo dal-ħaj enormi fejn id-dinja hija l-isbaħ ħaġa u tkun vera kuntent u mbagħad tista' tmur għan-naħa l-oħra tal-pol kompletament fejn id-dinja hija xejn ħlif traġedja. Biex għal-fatt li Xandru ta' 6 snin jiet jinteraġixxi ma' dil-persuna li supposta tispjegalu id-dinja kif inhi u il-reċensjoni jew kif hija tipproċessa d-dinja qatt mu tgħidlek l-istess ħaġa biex kienet toħloqlok konfużjoni tiftakar. Jiena mhux ngħid stejjer personali għax ovvjament qed nitkellem fuq third party, terza ommi u ovvjament ma nixtieqx li da qisu xi ħaġa biex in-nies jgħidu jiena qed ngħidlek biss biex nipprova ngħin jekk ikun hemm xi ħaġa fis-sitwazzjoni kif għamilt li miegħi nifsi biex ngħin. Ovvjament ħolqot ħanajlek għalfejn inti meta jkun hemm feelings fejn inti topp il-lommok ma tixtieqx tmut. Automatically inti bla ma trid qed tħossok dawn ħafna. Allura tibda minn hekk. U mbagħad meta tikber tiġi teenager tiġi rrabjat. Inti tiddilja biha għax tiġi rabja kbira. Jiena għalhekk bdejt l-ispors għax kelli rabja kbira ġo fija. Ma tkunx taf kif għandek taġixxi u kif għandek it-taffi dak il-extreme feeling ta' ġofik, ta' fin, un bat kuħat jgħidlek, tittifem, mux tabib, jinti nejġa, ma rix nifem xej, għalfej, u inti taħseb tuża kelma miġnuna, li l-ġurnata, I'm very sad li kont nuża dak il-klim, għax nifem il-mental health iktar meta tkun teenager irrabjat, inti jekk qed taħseb li speċa għalfejjien, un bat jibda l-victimization, hence ir-rabja, għalfejjina, ħalli mbagħad inti ma' żmien tibda tanalizza li hemm modi ħafna iktar differenti kif anzi tikkomunika mommok, kif titkellmu, kif taslu għal konklużjonijiet, kif anke l-ħbiberija tagħkom tista' tkun iktar importanti għax speċi ta' ikun hemm momenti żbieta fin. Allura jiena dejjem dejt minflok nara l-affarijiet mill-lenti tiegħi biss, dejt nara l-affarijiet mill-lenti differenti. U ennitni wkoll miegħi nnifsi. Għax jekk jiena tajta parir, tagħmel xekk hekk u hekk imbagħad jiena qed naħseb bħala, jiena tajt parir li l-nifsi l-istess parir, ta' fin tibda tgħid le ejja, naf li qed taħseb hekk illum għalfejn ħadqum u xorta ġurnata, le, ejja, shower, ġirja, u we're going to win this day. U daqshekk. U m'hemmx iktar jiġifieri tiġi kważi tikkanċella l-ħsibijiet, robot attitude ħafna drabi vera tgħinek li qomt shower jew mort tiġri shower u mort tax-xogħol u ma qatx taħseb sakemm bdejt għax imbagħad sakemm jasal dak il-punt tħossok tajjeb. Jekk inti tibda taħseb imma the meaning of life għalfejn ħanqum għalfejn hekk. Imbagħad jekk tiżloq tibqa' hemmhekk f'dik l-attitudni ta' fint, imbagħad u għandek mbagħad hemm fatturi bioloġiċi ovvji spiex tali inti jien hemm ħafna b'di-robot attitude fil-għodu. Biex meta qabel kont nikkontempla l-ħajja kif niftaħ għajnejja. Kienet tkun krudili ħafna x'inti tistembaħ bi kriżi eżistenzjali. Eżatt. Plus li tkun għajjin, tkun għadek ma kilċej, probabbli għalek xi ftit titsokkor mal-lejl biex ta tkun eżawst u issa f'daqqa waħda tikkontempla il għaliex missierek insemina l-ommok u nħlaqt inti li trid timbeżaq minn ġuf ommok biex tmut. X'iżoppet tagħmel tmur għax-xogħol.
Speċa, dak huwa. Kont taħsib momenti ġifieri daw kont L-ostja, bro. Mela, ħafna. U titabba b'da salib eżistenzjali li anka l-magna tal-kafe kollok għabtit gara mill-gallerija spiex ta' allora robot attitude u din naħseb xaġa li għalmetni ħafna l-mara tiegħi, il-mara tiegħi fil-ħodu m'hemmx ħafna paroli spiex ta' hemm bżonn isir dak li hemm bżonn isir. Umbat minn hemmhekk, umbat wara ħanodu nitħattu fuq jiena. Għax jekk Kif tibda tħossok, saqsijek, eċetera, eċetera. qatt ma ħassib tweġiba, żgur. Għax inti jekk tibda saqsi verament x'ismu, fil-fatt mhux essenzjali li tmur għax-xogħol jew li qomt u li mort tiġri jew jekk ħatibda tiffilosofizza fuq the meaning of life, your meaning għalfej inti qiegħed fid-dinja, ħatitlef. Għax inti l-sibijiet qatt ma ħajwaslulek għal-tweġiba li lek ħad soddisfak. Min, per eżempju, sibt importanti ħafna li għan nifsi għanki najt, jek noħroċ l-lum għana xansib. Dik il-ħagġa li jien mux noqgħod naħseb ġifiri, għed niprofa nara l-futuru u l-passat, meta kif se jkun il-futur li ma nistax u l-passat x'kien hemm. Illum ġurnat oħra. U jekk nżomm is-sensi tiegħi miftuħin, jiġru ħafna affarijiet fost il-ġurnata, jekk inti tixtieq tarhom, għax dik oħra, ħafna drabi ma narawx dak li hemm qudiemna, ġifieri mbagħad ngħidu l ħasra kien hemm hekk qudiemna m'għandunajniex. U missed opportunities, is-senses tagħna sfortunatament ma' żmien naqsu. U tiltaqa' ma' nies li jistgħu jbidlulek ħajtek, nies li verament jistgħu jagħtuk xi ħaġa importanti f'ħajtek, sitwazzjoni li jekk smajt xi ħaġa u ħadd azzjoni fuqha bidlitlek ħajtek. Dejjem għall-aħjar qed ngħidlek jiena għax ikun hemm ħafna nies u sitwazzjonijiet u affarijiet on a daily basis li nimmissjaw. Jiena qed ngħidu kif jista' kuljum, l-univers qed jitfalna affarijiet, il-ħin kollu ta' jista' jkun hemm jiġifieri u jekk inti aware, jekk inti qiegħed ġieli tħoss li jkun hemm dawk ix-xhur fej hemm xi ħaġa speċjali fej inti għandek superpower energies kważi li kollox tajjeb, imbagħad tibda tarhom. Tibda tara nixtieq nagħmilek f'daqqa waħda right sign, eżatt dak li kont qed taħseb right is-sign, ċempel hemm, illustra, bum. U ċempilt ħadd l-azzjoni. U għallek yeah, come tomorrow, illustra. U minn għalik li bħalissa kollox tajjeb, dak jiġri kuljum, imma ħafna drabi m'intix qed tarhom, għax inti ma tix tarhom. Jiġifieri jista' jkun hemm advert fuq bass, jista' jkun hemm telefonata li mmissjajt, jista' jkun hemm xi ħadd li jgħid kelma li dak li jinta jiġri inti ħantik eżempju vera stupid, imma inti qed tgħid kemm nixtieq nikol kebab u xi ħadd ħdejk jgħid illu hemm fan tal-kebab barra u inti qas tisimgħu. Jiġri qed jgħid ta' fint l-univers ta' faħħira inti ignorajtu qastajt każ u bqajtu kemm nixtieq u f'xi dwejja. U mbagħad drabi oħra fejn is-sensis tiegħek ikunu miftuħin kullin kienu qed tara taġixxi bum bum bum. U is-sensi miftuħin hija naħseb hija l-krux ta' dak li qed Krux. Il-bieraħ insejt minn kienet naħseb Madel kont qed nitkellem fuq di li il-bieraħ morna għamilna tea drinking ceremony ma' team li huwa proċess meditattiv morna s-sanja insomma u poġġejna hekk u għadna nixorbu it-te imma b'mod kontemplattiv, iskiet ħafna. U bdejna nippruvaw niddiskrivu spiex ta' xieġifieri li tkun ma nafx men, allenjat b'xi mod ma l-eżistenza, speċi tħossok li tħossok kongruenti ma dak kollu li qed jiġri jekk ħansejfħu l-univers jew l-eżistenza, eċetera, eċetera. U qisu jiġu dal-fażijiet f'ħajti fej ġieli kunu qosra, ġieli kunu twal, ġieli kunu ġifieri x-xhur fej ikollok isa din is-saħħa li tkun iddivorzjata mill-aggressività b'xi mod, sempliċement inti tħossok potenti. Yes. Imma m'għandekx bżonn timponi dil-potenza fuq ħadd u Hemm m'għandekx bżonn. Kollok Awra isra u ma tiġix minn pożizzjoni ta' defiċenza, fis-sens ma tiġix minn pożizzjoni ta' jgħja ċaqlaq kif qatt ma tagħmel xejn bħajtek inti, kif kulħadd għaddej aħjar minnek u inti bqajt l-art. Ma tiġix minn hemmhekk. Tiġi qisu f'daqqa waħda ikun qisu hekk għandna magna tal-Mustang. It's like a perfect hum, mistja. U ma nafx minn fejn tiġi men fis-sens ta' jiena nagħmel ħafna affarijiet meditazzjoni u dieta u training fiżiku, ġifieri. Imma kultant spiex ta' jtaddi minn fażi li ma nafx minn fejn ta' foġrok. Ħafna minna tiġi naħseb imma jkolli
insib in-nisel tagħha tiġi mill-gratitudni naħseb jien. Importanti gratitudni. Tipo meta npoġġi bil-qiegħda fil-ħodu ħafna drabi tiġri li ma' Mark. Jien Mark imorru l-ġim flimkien l ħaġa fil-ħodu u bej settu ieħor tkun eżawst. U f'dik lejja speċa tpoġġi bil-qiegħda u tik l-opportunità li tistudja speċta il-ħajja tiegħek. U nibda nikkontempla l-ħajja ngħid Madonna kemm hemm affarijiet pożittivi f'ħajti u mbagħad nibda nqabbilhom ma' ħajti 10 snin ilu pereżempju ngħid istja kemm għandi ħbieb sura li l-interazzjonijiet tiegħi magħhom itejbuni kuljum. Mostra kemm għandi xogħol li joġobni u minn dik il-gratitudni hemmhekk qisu hemmhekk tibda tinħoloq dan din l-armonija bejni u l-bqija tal-eżistenza u minn hemmhekk nibda ħossni potenti. Fakkartni f'kartun inti kont taraħ Kavalieri dello Zodiaco. Indeed. Mela jiena Kavalieri dello Zodiaco għalija kien a lesson of life ukoll. U jien kien hemm ħafna f'momenti fi ħajjiġġieldu hemm xi ħadd iktar b'saħħtu minnhom. Kavalieri d'Oro jew hekk u fl-ewwel jaqalaw xeba. Ġifieri hemm il-I'm hopeless, ħanitlef, il-biża' u kollox. Mbagħad iridu jsibu s-sesto senso li jana din l-enerġija. Li f'daqqa waħda kollox aligns u jsibu s-saħħa jkunu iktar b'saħħithom minn xi ħadd li huwa iktar b'saħħtu minnhom. Imma jsibu the inner strength. U f'daqqa waħda jibdew jaraw l-affarijiet kollha. Li speċi ta' dej gratitude, li speċi ta' memorji u l-bib tagħhom u jaħsbu f'xi ħaġa tajba u hekk. U f'daqqa waħda mbagħad insomma dejjem fl-aħħar jsibu s-sesto senso u f'dik tiġi dik l-enerġija u jirnexxielhom u jelbu xi ħadd li kien iktar b'saħħtu minnhom u kellu iktar. U meta bdejt tkellimni u kienet xi ħaġa li kienet vera taffettwani f'ħajja ta' kuljum. Ġieli pereżempju nibda mbagħad nibda ngħid okej, sesto senso. U nibda nitkellem jgħin nifsi biex insib biżejjed raġunijiet għalfejn jien għandi nqum minn dak is-siġġu. U nħossni kbur li qed ngħix, inħossni tajjeb li qed ngħix, inħossni tajjeb minn nifsi. U ma ngħidix b'mod ta' ksoħati u qed ngħid li jiena anke just breathing qed inħossni tajjeb, li jien m'għandi bżonn xejn, li anki mort nħares barra qed inħossni tajjeb, anki l-fatt li illum għala xej ħażin, qed inħossni tajjeb, ta' fin? U ma napprezzawx daw l-affarijiet on a daily basis, ta' fin? Għana meta jiġi l-ħażin biss ngħidu kien kont tajjeb il-bieraħ jew kien kont aħjar il-bieraħ qabel dal-aħbar. Meta fil-fatt għax daw l-aħbarijiet ħajjiġu dejjem. Fis-sens xi ġurnata minnhom xi ħadd jkollu aħbar ħażina m'għandek kulħadd ġod il-kamra ġifi xi darba jew min qed jismana. Ħatiġi ġurnata fejn ħajkun hemm xi ħaġa li tajt kemm kont aħjar il-bieraħu għas indunajt, ta' fint? Imma għalfejn ma nindunawx kuljum. Għax xorta win situation għax jekk għandek aħbar ħażina waħda u taf tapprezza 10, jiġifieri 10-1. Imma il-problema ma napprezzawx 10 u kull ma naraw mbagħad nagħtu każ il-waħda. Ġifieri hemmhekk ħadd titlef 1-0. Qabel ma nkomplu b'din it-taħdida nirringrazzja lil Maypole Jobs in Malta, Derek Mees, grazzi l-Credit Info, Wellbees, grazzi l-Kulturgo, E-Cabs, Garmin, Festival ta' ktib u Browns fejn jiena darba fil-ġimgħa, ċoħe darba kull 6 ġimgħat, immur nintelaq fuq is-sufan u bil-laser jagħmlu li daqsxejn dari għax għandi dari jiżu daqsxejn ta' bosk. Il-villati jagħmlu koll open days għal min jixtieq ikun jaf iktar dwar dan is-servizz li by the way ma jweġġa assolutament xej, biex kunu tafu meta huma dawn l-open days kemm issegwhom fuq is-social media. So, da kollox minn ħati għaj, patreon.com/domalija, il-pija ta' taħdida, għart laqna. Fil-break on qed ngħidu li jien qatt ma bsart li se jkolli impjegati, qatt ma bsart li se jkolli tfal. Imma Xin pala ċajta saqsejtek, għatlek, speċta, niġi prezentatorin, għatlek ġon għat kont tasib li tkun dadi tol-kollek tfal, untat li għat ma kon nasib li kollin impiegati, u jena għatlek fil-fat minħabba l-perċezzjoni, biex nimlu n-nis li għadjarawna, xint għal, il-perċezzjoni li supposti kollok il-sut, il-tajze, meta in the school environment, vera tim kula u kullħat jgħadem fl-imkien. U xorta tista tkun ġo struttura ta' business imma mhux kif nimmaġinaw. Business ta' suċċess, ħafna nies jaraw, ħafna nies isegwuk, ġifieri it works. Le, u naħseb daw
daw il-modelli li inti biex ikollok negozju li tkollok ċertu tip ta' kultura, manka tip ta' relazzjonijiet li jkollok mal-impjegati. Naħseb dik vera nbidlet u bizmin, spiex ta' naħseb, anzi, wieħed mill-iktar, wieħed mit-triks huwa li inti vera tisma' l-impjegati, partikolarment jekk ikollok kapaċità li tażel impjegati tajbin. Dawk l-impjegati meta jibdew jtuk feedback u ma jkunu qed joffrulek ottika li inti mhux qed tara u ittejjeb dejjem il-prodott tiegħek, il-kultura tal-kumpanija tiegħek, ġifieri. Fil-fatt ngħid żewġ affarijiet. L-ewwel waħda tisma' l-impjegati wieħed jgħid li tiċċaqlaq ħafna, tiċċaqlaq inqas, jiġifieri. Billi nisimgħuhom, ċertu impjegati. ċertu interna. U mbagħad it-tieni ħaġa hija għax dik oħra fis-sens li biex ikollok suċċess fil-business ma jfissirx bil-fors li you're a multi-million profitable business li inti għandek qed tagħmel biżżejjed biex titħallas inti u tħallas l-impjegati u fl-istess ħin qed tagħmel xi ħaġa li ta' suċċess li n-nies qed isegwuk fil-każ tiegħek li qed jieħdu pjaċir bil-prodott tiegħek u hija xi ħaġa interessanti u innovattiva fis-sens li għalija dak business tajjeb ma jfissirx li bil-fors taf inti mhux il-bank account li ddetta a good business, anki dak li qed tagħti s-soċjetà lura. What comprises good hija sa ċertu punt suġġettiva fis-sens ta' inti tista' tagħżel x'inhu mal-benchmarks tiegħek, inti tista' tgħid jien irid naqla ċertu ammont ta' flus. Però mhux il-flus biss, l-aħħar darba konna qed nagħmlu biċċa negozju ma' Andrew tal-Franks. Il-bieraħ tlula, seb, konna qed niddiskutu insomma biex nagħmlu xi ħaġa flimkien u hekk qed ma' Andrew, għatlu importanti, 3 affarijiet huma importanti f'dak kollu li ħanajdu. L-ewwel ħaġa li negozju jagħmel sens, make financial sense. It-tieni ħaġa li dak li ħanamlu irid ikun kongruenti mal-valuri tal-podcast, tan-nies li hemm madwar il-podcast, u tielet ħaġa li nieħdu xeba bażz. Eżatt. Jekk wieħed minn dawk l-ingredjenti ma jkunux qiegħed hemmhekk, perswas li hemm 1000 tip ta' negozju ieħor li jista' jsir li jaqdi dawk it-tliet ħtiġijiet. Għal-grazza tal-la ma' Andrew spiex ta' tafu l-Andrew inti? Nafu ma' mux tajjeb ħafna. Dak jagħmel ġifieri dak l-aħħar u Jerry jiġi bil-Malti, not in what sense you're thinking. He runs, he's a runner. U l-aħħar sfida kbira li għamel I want to say la Marathon de Sable. Taf għalli mej? Diffiċli ħafna. Wow. The desert u jiġru jibqaw għaddejn. Yes. Ma nafx kemm il-ġurnata jibqaw għaddejn. Yes, u ġur il-rizorsi kollha li għandek bżonn iġorhom fuq spaltek. Eżatt, u kemm tagħmilha f'temp ta' 5 ijiem, 6 ma nafx xi ħaġa. Fuq medda ta' jiem imma speċjal beda spjegali fuq 6 ijiem jorqdu fid-desert speċ ta' u da terġgħu taxxa di interessanti għax għat ma kienx bniedem atletiku ħafna. Tipo minn għalija il-ġiri bdieħ xi 5 snin ilu beda jgħidli u biex f'5 snin tmur minn xi ħadd li qatt ma kellu xi affinità l-isport u f'daqqa waħda tagħmel maraton de Sable. U mar tajjeb, ġifieri. Ma make sense. Għax jiena qabelat li l-sport 70% għal-moħħ. U fil-fatt hemm żewġ tipi ta' sports. Hemm dak li inti ġenetikament fortunat u inti tajjeb. Ġifieri inti you're bold, ġifiri terbaħ l-100 meters. U mbagħad hemm sports li huma mentali ħafna, li inti mhux bil-fors tkun l-iktar ġenetikament b'talent, imma li inti għandek is-saħħa mentali li tagħmel 6 ijiem għaddej ġod desert u ġifiri dik hija saħħa oħra hija ġifiri hemm sports differenti u f'dak il-każ jekk qatt ma kien sportiv. Ovvjament li għandu moħħu b'saħħtu ħafna, ġifieri it makes sense. Ġifieri hemm sportivi differenti u types ta' sport differenti, għalhekk hemm all types of sports, u hemm dawk li huma genetically jekk m'intix tajjeb, m'intix tmur tajjeb, imbagħad hemm sports li huma challenging sal-estrem fejn inti jekk m'għandekx moħħok tajjeb, kważi mhux importanti, imma mhux daqshekk importanti li tkun physically trained, imma li taf li inti trained biżżejjed biex moħħok jibqa' għaddej u ġismek jobdi. U ma nafx għadx innotajta, ma nafx hija analiżi pjuttost fih għax qed nibbaża fuq 3 minn nies. Nila Ġus, Fabio Spiteri u Andrew. Daw it-tlieta li huma għandhom dispożizzjoni
happy go lucky jekk, għanna Winnie the Pooh li tali huma. Taf kif li l-ħajja joħduha with a pinch of salt, u ma nafx jekk dik id-dispożizzjoni mentali biex it-tip ta' dispożizzjoni li għandek bżonn biex tkun ultra athlete. Definitely. Fis-sensin għetni, minnom nafum so ħafnax, Fabio anki kont intellaq mija u ġifiru konnu roommates fit-lielaq tal-lob tal-pajs iż-żar, qabel kien jagħmel 800 metru. U nil kien jowm dak iż-żmien fil-lob tal-pajs iż-żar u kien iżgħar. Ovvjament ma' żmien elbu għal dal-extra long distance events. U għandhom ċerta kwalitajiet mentali li jikunu ġofik, diffiċli naseb, jek ma jkunux ġofik, diffiċli speċi l-affarijiet li jagħmlu huma mhux kull atleta tajjeb bil-forsi jista' jagħmelhom, tista' tkun atleta tajjeb ħafna tal-10 kilometri, jew tista' tkun għawim tajjeb tal-200 metru, imma jekk mhux bil-fors ħajrnexxielek tispiċċat li jispiċċaw huma mbagħad meta kibru għax għandhom dak il-happy go lucky attitude, u mhux happy go lucky biss. Anki per eżempju staying power attitude li huma u hija jettajjeb. Ġifi iktar minn happy, iktar serenità mentali, waqt li għatibatu xorta qegħdin post komdu ġo magħhom. Ma sax nispjega. Ma l-Italji huma narhom pjuttost diskontenti tipo l-kollu jitnejku. Vera. Anka Andrew ġviri, anka għat li għat namlu l-business, it's such a fucking pleasure, man, to work with them. Il-kollu ċajta u għek spiexa. Ma nafx, għandhom din id-dispozizjoni li jien mandiġ. Għandek ħafna don gift soħrajn li ma jkollhom xum mażgur. Grazzi. Dittama li għandek raġun. Let's go. Kulħadd għandu xi ħaġa li xi ħadd ieħor m'għandux. L-ikbar doni tiegħek x'inhuma? Ma sax nitkellem fuq innifsi. Ejja nċensa naqali lek innifsek ejja. L-iktar naħseb li ma nafx, naħseb li deep down qalbi tajba li speċi ta' nasal għal konklużjonijiet li wieħed qalbu tajba jasal għal jom fl-aħħar anke jekk inkun irrabjat u maħruq dak il-ħin u anke jekk ngħid xi ħaġa li mhux floka. Deep down speċi ta' tjubija trid terba'. Waħda li sensitiv fil-sens inħoss in-nies, inħoss l-empatija. Għandi ħafna affarijiet ħżina, tiġi mhux qed nipprova sejtni dil-mistoqsija qed nipprova. U li nafim ferraħ ħafna nies, fis-sens jiena jekk nara xi ħadd dawn nispiċċa ngħidilhom affarijiet biex jiġu għarrajt. Jisom jiġun il-kliem biex nferraħhom daw doni jekk li għal-qalbi għax ovvjament hemm ħafna affarijiet oħra ma dawn l-importanti. U ovvjament mistoqsija li mhix interament imżewġa, ma ovvjament don li evidenti għal kulħadd biex jara biex għandek ċertu attributi fiżiċi li fil-fatt biex ta' xinadna li ġej Andrew Grek irċevejt naħseb xi 3 messaġġi minn Twilight fl-inbox. Ħaniġi straju anka waħda minn barra minn Malta għalt li kemm nixtieq niġi ma nistax niġi tipo enjoy the view. Thank you. Kif tgħix kif għex din l-eżistenza speċa minn meta kont adolescenti kont konoxxenti tal-fatt li inti il-ġenetika tbismitlek? Ħanajdlek, għax mistoqsija mhux faċli biex tirrispondija u tkun ġenwin u fl-istess ħin ma tinstamax ċerta mod. Pompus. Naf li hija delikata, però. Le, ma ħajnexxieli naħseb. Mela fis-sens li. Le, fis-sens l-ewwel ħaġa jiena funnily enough, illum tallimt inkun iktar confident bħala persuna, ġifieri ma confident human being illum il-ġurnata. Growing years kont insecure ħafna, ġifieri kont mistħi, kont ma nemmix fija nnifsi, ġifieri ma kontx nara dak li kienu jaraw in-nies forsi, jew ma kontx nagħti dik l-enerġija, ovvjament anke il-fatt li inti tkun iktar self-confident, bla ma trid għandek ora differenti waħda meta tkun misti ma tagħtix l-istess ora għax ħdimt fuqha. Dik l-ewwel ħaġa. Tiena ħaġa ovvjament
Thank you tal-kompliment, imma ovvjament ikun hemm kull tip ta' persuna li attira kull tipi differenti, forsi xi ħadd Mediterranju b'xaru twil, jippreferu xi ħadd blond twil Viking look ta' fint, ġifieri looks ivarja wkoll. U ħaġa oħra li jiena dejjem kienet xi ħaġa ġo fija li kienet internal għax mhux bil-forsi hija xi ħaġa dejjem tajba, fis-sens li hija tajba għall-loġika. Jiġifieri jekk inti titrejnja, jekk inti you look after yourself, jekk inti ġenetikament qiegħed all right. Hija xi ħaġa tajba, ovvjament, huwa bonus, huwa gift. Ma fl-istess ħin tiġi kontrik ukoll għax bla ma trid diġà hemm ħafna nies qed jiffurma opinjoni tiegħek qabel ma jafuk, jew għandhom diġà perċezzjoni tiegħek qabel ma jafuk, jew li anki ikollok kif semmejt ġifieri il-persuna nista' nkun hemm, which nice to hear, ovvjament it's a compliment. Imma jkun hemm min ir-reazzjoni tagħhom mhux ħaniġi tal-ġejdak għax kważi to prove a point li meta jien m'għandix naqsam xejn f'da kollu, fis-sens kulħadd jiġi f'did-dinja kif ġi, fis-sens. Is-suppożizzjoni u fil-fatt kellna minn dawk li imma bażikament ikunu irġiel. So, hija speċna naqra logħba kważi evoluzzjonarja li jkun hemm għaddejja. So, ovvjament, l-irġiel ħajarawk ta' teddida tipu għal-maskulinità tagħhom ċertu mod li speċta id-nisa ħajperċepuk iktar attrajenti minnhom u allura speċta mhumiex komdi. Ma di mhux fis-sens dik hija xi ħaġa ġol moħħ tan-nies fis-sens in their own thoughts fil-ħsibiet. Imma jien m'għandix naqsam fis-sens mhux jiena ta' fejn ara li kieku mbagħad taġixxi b'ċerta mod hemmhekk. Hemmhekk tistax inti tista' tgħid ċerta kliem, tista' taġixxi ċerta mod man-nies, tista' fejn xi ħadd jista' jgħid. Kif taħseb imma li jipperċepuk in-nies? Li ma jipperċepukx favorilment, insomma, mod tajjeb. Jena, I'd like to think, għax ovvjament dija xi ħaġa li inti tistaqsi lili. Jiġifieri ħajkun hemm dejjem nies li tagħmel fid-dinja li m'intix qed tikkonvinċihom, and it's all right, fis-sens dik meta kont iżgħar kienet taffettwani. Jiena dejjem rid inkun speċi ta' ħbieb ta' kulħadd liked by all, kienet taffettwani. Iktar ma tikber iktar tinduna li hija ħaġa impossibbli. Jien dejjem ngħid pereżempju l-iktar bniedem li qatt ma weġġa' ħadd il-ħadd fid-dinja u għamel ġid, torturaw u salbuh. Jiġifieri fis-sens li titgħallem lis-soċjetà tagħmel x'tagħmel ħassalbek. Issa, fl-aħħar mill-aħħar, coming from that, meta inti taċċetta li ma tistax dejjem tkun okay, mbagħad hemm dawk li ħajtuk 50-50, hemm dawk li mill-ewwel isek il-kimika tagħkom tirraġixxi tajjeb u you get on well. Hemm dawk li huma doubtful, you have to prove yourself tipo bil-question mark. Jiena nħoss li dawk in-nies li mbagħad insir nafhom jekk qabel kienu forsi jaħsbu ċerta mod, saru jafu d-real me, un-bat, speċi n-nġi iktar, I'd like to think, taġu, forsi sejr ħazina, xina, tistaqsina fajt li naħseb jien, ħat ma jġejlek fil-ċek, speċi da kon naħsbek vera, bes għawadek, bes għata pinta, ġidi daw jgħidu l-ħabib taħħom, jo, imma jien I'd like to think li jena, un-bat meta xaħat jisir jafni, jara beyond an aesthetic look, imma dik hija xi ħaġa li titwiled, b'hemm fis-sens. Imma x'taħseb li speċi nista' nassumi ta' xi jaħsbu li speċi peress li inti raġel oġġettivament sabiħ jassumu li probabli naqra besqa, naqra memli bik innifsek, naqra superficiali, speċi huma daw l-analiżi li tagħmel int li taħseb li nies jaħsbu dwar. Li nħoss u ħafna drabi minn ħarsa tkun taf li xi ħadd qed iħossek jew xi ħadd qed jarak u qed jaħsebek. Jisek tisma' l-ħsibijiet kważi. Ma kif għatlek, at the end of the day, xaħat li jagħtik ċans, issir tafu, jekk għandhom hekk ma tistax tikkontenta d-dinja, u sfortunatament xi ħaġa li ngħid sfortunatament għax tkun sabiħa jekk tkun ħabib ta' kulħadd, taf int, imma impossibbli. Diffiċli ħafna. Impossibbli. Però din mistoqsija forsi ma nafx ikux diffiċli jew inti ma nafx. Imma pereżempju jinġi li tqajt miegħek ġo kuntest ta' bar jew party jew avvenimenti soċjali u dejjem speċjal meta niltaqgħu darba pereżempju ltqajna ma nafx ftakarx, darba ltqajna jien kont se naqbad il-lanċa biex naqsam faċċata kont sejjer il-Birgu. Jew il-Bormla. U inti kont ġej minn Bormla. U l-entużjażmu li kellek x'in rajtni tipo li nissilt fija huwa stija kemm huwa rajt minn dar raġel taf kif.
il-fatt li inti tinteraġixxi b'daqshekk entużjażmu man-nies, taħseb li hija wkoll informata mix-xewqa li n-nies jarfuk għal talent? Iva u le, ovvjament, hija xi ħaġa li mindu kont żgħir li kont insecure fuqha, allura ovvjament kont inkun extra friendly li baqgħet part of my characteristics. Anzi, llum il-ġurnata tiġi naturali qas naħsibha. Imma mbagħad ikun hemm ukoll bonds with certain people, pereżempju, miegħek dejjem ħassejt enerġija tajba, ġifieri forsi ma nkunx daqshekk entużjastik ma' kulħadd. Imma meta jkun hemm ċerta nies li jsek anke ma tafhom sewtax, tinduna li għandhom l-istess ħsibijiet, għandhom l-istess L-intenzjonijiet tajbin. Għandhom l-istess pains, l-istess good u tassoċja ruħek, iktar ikun hemm tipo tkun bonded mingħajr ma taf għalfejn, ta' fint? Ġifieri fil-każ tiegħek żgur ġarajk. Imma iva, ġifieri forsi anke dik il-ħaġa li nitbissem ħafna anke min qed iħares lejha bl-ikra, forsi ħadd ieħor teħli l-ħin qiegħed titbissem. Vera, ma jekk minn tbissima forsi tiġi tbissim oħra. Ta' fint mhux xi tlifti minna, ta' fint? Jiġifieri vera nagħmel effort, mhux għal dejjem fis-sens. Ġieli kellek problemi tipo fej xi ħadd they go out of their way biex juruk antipatija? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Il-festival ta' ktib din is-sena se jittella ġewwa l-MFCC bejn 23 u 27 ta' Novembru b'aktar minn 50 eżibitur u kull xorta ta' kollaborazzjoni biex dan il-festival joffri xi ħaġa għall-familja kollha. Aħna se nkunu hemm qed nagħmlu podcast live u nitħattu ma' letteralment kulħadd. Ġifieri qed tkun mistieden tiegħi fuq il-podcast arani hemm fit-23. Saħħit. Of course, ħafna. Ħafna? Kien hemm ħafna momenti fej kien hemm nies li to make a statement ta' xi ħaġa. Do you want to give us an anecdote or... Ma m'hemmx sitwazzjonijiet partikolari li qed niftakar darba. Imma fej ikun hemm kumment jew xi ħadd ma jafnix u jgħid pereżempju kumment ngħid ara. Da biex weġġani. Eżatt. U kien jirnexxielhom ħafna drabi jew jgħidu xi ħaġa, ma mbagħad kif għadlek taħdem fuqha u mbagħad tinduna li ma jistax ikun ħatmu. U fil-fatt n-nies li jixtiequ jsiru jafuk u għandek bond sabiħa u għandek good energy, welcome them u l-bija toqgħodx taħseb iżejjed biex tipprova impossibbli. Konna neħli ħafna ħin u enerġija u emozzjonijiet biex ta' fint għal-fej għal-lejek, jew għal-fej għal-lejek, jew għal-fej speċi ta' għallu dal-komment, jew għal-fej ħarsu lejja blikra, jew ma' għamiltilhom xejn, speċi ta' fint. Ma taf timbet ħafna self-doubt ukoll ostja minn xi ħadd li tipo jurik stmerrija kif qed tajt inta ġifieri. Iġġalek tistaqsi ismem xi ħaġa ħażina. Ħana l-ewwel ħaġa jiena kont fil-medja, ġifieri bla ma trid, jisek qed tistaqsi għall-opinjoni tan-nies għax qiegħed fil-medja, jiġifieri it's part of the price, ġifieri irrid nkun matur u ngħid hemm min ħajjejt ma ġobniex, fair enough. It's part of the thing. Mbagħad ikun hemm min just to prove a point ma naħseb qas ikunu ċerti. Jekk jiena nara aħafda u xorta nipprova nkun nice ma' xi ħadd li kien arroganti miegħu jew pastat. Mhux għal dejjem ta' jiġifieri għax imbagħad jekk jagħmlu lejl sieħ. Ma jridux jafu. Għaj nitlaq lem fis-sens mhux in a toxic area ta' fint. Imma fejn nara li jien nafd il-persuna tefat komment jew tefa' komment, imma fl-istessin jekk inkun nice, ma jkunu nice miegħu. Jien ħanajlek, good vibes. Li inti tkun f'post, ma għandekx enerġija negattivi, enerġija kera, li inti jiet good vibe, ta' fin. Umbat tipprova fej tkun ċismu. Tifhem li għandek l-għażla, sab ħafna nies dik ma jifmux. Li inti għandek l-għażla li fejn nies li qed idejquk għal raġunijiet tagħhom ma tkunu tossiċi. Għandek l-għażla li l-ewwel tipprova tikkoreġi u tirregola dak l-aġir. Mbagħad għandek l-għażla l-isma tajt fuck it jintlat lems biex da. Ħanajlek, jiena dejjem ngħid, jekk nagħmlu xi ħaġa u l-azzjonijiet tagħna ħaqna l-kritika jew ħaqna xi ħaġa, then all well and good fis-sens ma ntihomx tort. Jiena nies li għax ma nħobbx nagħmilha jiena, nies li ħajjiġġudikawk qabel
meta m'hemmx raġuni valida. Ta' fint, heard of, jew my opinion, imma m'hemmx hemmhekk tipo jien ma nagħmilix as such in persuna qatt ma ħanajt dak antibot jew dik antibot jew dak. Bat issir tafhom jew jgħidu xi ħaġa jew jgħidu xi ħaġa li verament tinduna li intu u jew intu polarity totalment differenti, different worlds li speċi tgħid le kif jaħsbu daw in-nies. U mbagħad tkun taf. Imma sa dak il-punt għax għandha xara sabiħ u ħelba li mbrajta. Jew għax għandna twil u għandu itwal minni u mbrajtu. Xiġifieri. Tkellimna fuq tfulita, tkellimna fuq l-adolescenza, nitkellmu llum fuq xandru Grek li qed joqrob il-50 inti issabru. 48, yes. In hindsight, il-ħajja, żbalji, suċċessi, x'tagħmel differenti, x'terġa' tagħmel eżattament l-istess. L-analiżi. Wow. Żbalji naħseb kien hemm ħafna, regrets kien hemm ħafna wkoll. Inbiddel ħafna affarijiet, m'għandix ħaġa partikolari, imma kien nbiddel ħafna affarijiet f'ħajti. Jien m'hemm nies jgħidu li ma nbiddel xejn hekk. Jiena nbiddel ċerta deċiżjonijiet, ċerta aġir, ċerta ma dak nista' ngħidu llum il-ġurnata. Għax ir-reazzjoni ta' tifel ta' 17 jew tifel ta' 20 jew tifel meta ngħid tifel jiena x'għandu ta' 17. Skużani. X'għandu ta' 30. Kumparat ma' llum moħħ differenti, esperjenzi differenti, esperjenzi tal-ħajja differenti. Jiġifieri ovvjament illum il-ġurnata hindsight ngħid konna nagħmel hekk differenti jew konna ġixxi differenti. Tista' tkun speċifiku hekk dwar ċertu għażliet li tixtieq għamilthom mod ieħor? Pereżempju jien kont meta nieħu deċiżjoni mbagħad jien għandhom ħafna biex niddeċiedi, ma mbagħad meta niddeċiedi naġġel ħafna fis-sens anke pride u ħadimt fuq il-pride fis-sens jekk ikun hemm xi ħadd li weġġani u nħoss li għandi raġun. Pereżempju ndum 2 seconds biex meta kont iżgħar biex ngħid daqshekk mhux nkellmek iktar għax weġġajtni għal xejn, bum, u daqshekk. U f'moħħi daqshekk. Illum il-ġurnata kien hemm nies li misni komunikajt iktar fuq dik il-ħaġa u forsi esprimejt ruħi kif qed inħossni, tafin? Imma meta tkun iżgħar li l-fatt li sekk inti taħbi l-emozzjonijiet tiegħek tiġi iktar faċli milli titkellem fuqhom, tafin għax ma nafx jew għax tidher weak għax qed titkellem fuq l-emozzjonijiet jew li xi ħadd weġġak allura ma tridx turihom li weġġawk ma nafx. M'għandix hekk illum il-ġurnata finni għadni ġol-karatteri xorta ħatibqa' naqra imma mbagħad tallimt kif tibqa' naqra xiex? Tibqa' naqra proud il-ħsibijiet tiegħek, imma mbagħad tallimt kif naġġixxi u ma mhux ħanitlaqlem, ħanpoġġi ngħid isma' John, inti għattek hekk u hekk. Hemm raġuni għalfejn ħaniġi nitkellem, meta qabel ma kontx insaqsik. Imma meta titkellem tagħmel lilek innifsek vulnerabbli hu. Eżatt. ċertajt li tammetti ma' xi ħadd li weġġak. Diki. Ġifri qed ittieħ. Ma m'għandix problemi iktar fuq dik, imma meta kont iżgħar forsi kelli iktar minn daw l-affarijiet, aġġilt forsi ċerta deċiżjonijiet. Xi ħbieb li llum il-ġurnata m'għadniex ħbieb jew relazzjonijiet jew sitwazzjonijiet. U fuq il-karriera atletika, tħoss li l-potenzjal tiegħek il-ħaqtu jew kien hemm affarijiet li taħseb stajt tagħmel aħjar u forsi ma nafx taċċedi livelli oħra fil-karriera, pereżempju. Ħafna, inħoss li waqaft kmieni, inħoss li waqaft għal raġunijiet li tifint ħafna skużi għal fejn tieqaf. Ħafna għaxek. Ġifieri mhix ħajja faċli għax ovvjament titrejni 5 sigħat kuljum, ġifieri ma toħroġ, ma tistax toħroġ ma' sħabek, parties insihom il-weekends u tagħmel ħafna snin hekk, ħafna pressures, titerbaħ il-medalji, tiġġib ir-records, tafin. Jiġifieri hemm dak il-lat. Imma fl-istess ħin ħassejt li stajt iktar kelli li dejjem dik il-ħolma jien fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Ħadd medalja tal-fidda u 3 tal-bronz, ma qatt ma ħaddeb, jiġifieri anke l-onur li inti tkun abbaxxatur li kellek il-bandiera Maltija qegħden fuq għax innexxielek iġġib deb ta' fin tal-Malta. Dik xi ħaġa li forsi tkun
a ghost f'moħħi għal dejjem, ta' fint li qatt ma rnexxieli. U 0.01 of a second, ġifieri jiena dħalt letteralment 0.01 of a second wara xi ħadd, ġifieri dħalna ma konniex nafu sal-photo finish, ta' fint, u ġifieri li stajt indum iktar, li stajt intejb il-ħinijiet, żgur ma lħaqx il-potenzjal tiegħi tkun taf li fadallek xi ħaġa f'saqajk, tkun taf li fadallek ċerta ħinijiet li tista' tnaqqas, imma dawk huma regrets konna nitkellmu qabel minn forsi kienet jisma' nagħmel bidu li taċċetta parti tal-ħajja deċiżjonijiet. Forsi dik kienet deċiżjoni maġla li nieqaf ukoll pereżempju, kieku llum il-ġurnata ndum naħseb ftit iktar u nanalizza ftit aħjar. Imma ġifieri kont ndum iktar kieku. Però inta għandek le records nazzjonali. Ta' 800 metru, 1500 metru, ma daqt jitilqu naħseb jienax. Koċċ atleti anki Maltin, Awstraljani, Maltin, Amerikani li ħajħdu semma l-Malta. U la darba mbagħad ikollhom iċ-ċattidananza u kollox daw atleti tajbin ħafna. U naħseb ukoll ix-xjenza fl-atletiċiżmu. Hemm atleta tajjeb ħafna wkoll sekond għall-bot mir-rekord ukoll, ġifier Chris Luke, lokali ġifier trejnja u hekk atleta tajjeb ħafna, nsellimlu minn hawn. Jiġifieri wasal iż-żmien li jitilqu, jiġifieri huwa proċess tal-atletika li ħaresna. Mhux hekk. Naħseb kull atleta jaf li rekord mhux qiegħed hemm. U ilhom hemm minn 93, ġifieri tajjibthom fin-94, tajjibthom fin-95. Wow, kważi 30 sena. Eżatt. Iktar minn 30 sena? No, ftit inqas. Inqas? Fin-93? Le, issja kemm ma nafx not, għandek raġun. 29 sena. Moħħok jemru. U llum il-ġurnata minn xiex jinteressak? F'liema sens. Meta tistembaħ fil-ħodu hekk? What do you care about? What are your ambitions now? X'inhu importanti għalik, x'inhu relevanti? Inti semmejt xi ħaġa importanti qabel, semmejt li dik il-ħaġa li tħossok linear. U jiena nixtieq li insib that linear on a daily basis li mhix faċli ma issib il-bilanċ bej dak li top tagħmel, dak li trid tagħmel, ġifieri responsabiltajiet, loans, xogħol, ma dak li top tagħmel u li tħossok li kollok il-peace of mind ġo fik, ġifieri l-an tiegħi forsi huwa naqrin qas issa tipo rrid nagħmel imma iktar xi ħaġa internal għalija li tgħid kif qed tajt inti żmien jgħaddi u li fadal li f'ħajti. Jiena kif nixtieq ngħix ħajti u nqum filgħodu għal snin li ġejjin ta' fint u jekk qabel kont mod ta' stress jew inkwiet jew ċerta affarijiet. Jien nixtieq nibqek jew nixtieq speċi ta' neqleb totalment u nibda inqum mod ieħor. X'inhu l-idea għalek? X'inhu l-idea li taspira għalih, li qed tagħmel ħafna din il-referenza għal kif tistembaħ fil-għodu. Kieku kollok tkompli għadik. L-għodwa ideali ta' kif tistembaħ u b'konsegwenza li kull għodwa minn hawn il-qudiem tistembaħ b'dan il-mod. Kif inhi? Eżatt, mela. Kif nista' nispjegaħha b'mod mela. U speċjalment mill-COVID law ġitar. Fis-sens li ma nafx jekk nistax nispjega ikun hemm forsi il-ħadd filgħodu jew is-sibt filgħodu. Speċi tal-filgħodu jkun naqra differenti dik il-ħaġa li jsek qomt. U ma nafx ix-xemx qed tiżreċ iktar u ma nafx il-kalma tad-dinja qed tħossha iktar u qed tħoss dik il-ħaġa li vera tixtieq tgħix dik il-ġurnata. Mela jien kont hekk kuljum. Issa jisni tlifta ta' kuljum u għamilt ħafna snin u ma kienx problema qabel, ma kienx iddejjaqni u qabel anki s-sibtijiet u l-ħadd ma kellix forsi għax kelli dejjem xi ħaġa on the go. Ma llum il-ġurnata speċi ta' rġajt nixtieq li tqum filgħodu u il-ġurnata vera sabiħa li inti qomtu ma nafx kważi m'hemmx la safar, ma tisma' la safar qed tara x-xemx tiżreċ qed tara kollox sabiħ, il-kuluri l-aħdar iktar aħdar, il-blu iktar blu, l-isfar iktar isfar, ma nafx. Dik il-ħaġa li qomtu tajt, illum ġurnata hekk.
perfetta. U ila man umek, ġifiri nasib qed naspira biex iktar ma nixjej nerġa' għal dawk il-ġranet. Terġa' tasal għal- Xi ħaġa sempliċi bħal dik. Dak il-kongruenza Ma kollox. mad-dinja spiex ta'. Eżatt. Bej xandru adolescenti u xandru raġel. X'intilef? X'intilef. Instabu ħafna affarijiet u ntilfu ħafna affarijiet, jiġifieri dejjem bilanċ, imma forsi m'għadniex naiv u jiddispjaċini. Fis-sens li, antik eżempju li kulħadd jista' jifhem li ovvjament mhux eżempju propju, ma tista' tifhem. Meta kont temmen Father Christmas, anke mhux vera, teħu pjaċir. Il-maġija. Mbagħad one fine day tinduna li mhux vera jeżisti, which is reality and everything, imma preferejt qatt ma sirt naf li ma jeżistix, preferejt ngħix l-illużjoni u nibqa' naiv u dik. U li mill-illużjonijiet intilfu f'dik it-tranzizzjoni? Ma nafx, forsi il-kapaċitajiet tas-soċjetà, il-kapaċitajiet tal-umanità, il-kapaċitajiet li temmen li d-dinja għandha ċerta tkun motu l-aħbarijiet dak li qed jiġri dejjem ifakruk li you're on the wrong track, sibi. It's not like that. Ir-realtà ma nafx jien. Kellek forsi ottimizmu Eżaġerat. infantili spiex. Kelli ottimizmu infantili. Ma tlift l-ottimizmu għax xorta odda tajba Mux lift, l-ottimizmu. imma jaħdem mod ieħor issa. U aktar prattiku. Li naħseb ħaġa ma nafx kifet nġestija f'moħħini hija xi ħaġa tajba. Lene mhux hekk fis-sens. Forsi dik hija l-ħaġa li sibtu. mbagħad. Għalija mhux tajba x'jiena preferejt nkun nibqa' niftakar Father Christmas, imma ovvjament il-fatt li taf li ma jeżistix u isek dik ir-realtà, ġifieri you're more in control of reality hekk. Imma x'in taf int? Naf. Il-maġija, inti semmejt kelma diki, li għadni ottimist ħafna hekk, imma il-maġija iktar tal-ħajja ta' kuljum li tqum fil-ħodu. U anki l-ansjeta jisa tikber, dejjem jisek minn għalik li ħajkun hemm xi ħaġa. Ma nafx hekk jiġrilek, tqum fil-ħodu jisek qed tistenna dik il-bomba tinfaqa'. Dik hija spiex ta' xi ħaġa li l-bniedem żviluppa sforz spiex ta' iċ-ċirkostanzi li kellu fin-natura spiex ta' minħabba li aħna żviluppajna biex ninnegozjaw il-ġungla s-savana u hekk biex ta' vera li inti tistem dak iż-żmien vera kont tistemma kull filgħodu jista' jiġri xi ħaġa li hija massivament kataklizmika u ħateqridlek l-eżistenza tiegħek kif tafa inti. Allura hija xi ħaġa normali li tistembaħ tipo dik l-ansjetà ta' sma' ġej Ljun ġej Serb, għandna x'nisma' tfal. U biex ta' anzi jien narak fortunat li għext ħafna minn ħajtek mingħajr dik l-ansjetà, naħseb il-biċċa l-kbira tan-nies jistempħu u li għaddi minn moħħhom u Naqbel miegħu. min jafx kellek dispożizzjoni tajba ħafna spiex ta'. Kelli. U forsi għax kont illum il-ġurnata forsi nagħti wisq importanza ċerta affarijiet li mhux suppost nagħtihom daqshekk importanza u għalhekk forsi kien hemm shift, ma nafx. Nibda naħseb f'moħħi u dak il-proċess tiegħi imma bħalissa. U l-affarijiet li sibt f'dan it-traġitt mill-adolescenza għal raġel adult naqa' gris bħali jestja. Di kif interaġixxejt magħha hekk li bdejt issir gris waħda jimbtu l-fidda hekk ma' wiċċek. F'kull imkien b'xari ma' wiċċek. Ifimni, jisni strambax taras fil-mera u tara inti differenti, tara inti xieħ, tara inti
il-realtà ta' kuljum, tħares fil-mera u l-mera tgħidlek ju għad xi ħsibi. Hija xi ħaġa li again għall-bidu taċċettaħħa yes or no, ma llum il-ġurnata anzi għandi kurżità biex nara r-raġel li ħansi. Jekk ikolli xortin sir raġel. Ta' fin? Jiena għandi f'moħħi li l-għanixxieħ ħankun nixbaħ ħafna l-Karmenu Mifsud Bonnici. Vera. Għandi fili li ħankun dik ix-xorta ta' anzjanek, ma nafx għalfejn. Le, ma nasibx imma taqta xi qasirek. Isni kważi qed nipprova nsir nixbaħ l-Karmenu Mifsud Bonnici. Naddu issa għal patruni jistaqsu mid-ġuba lilkom il-bibtana tal-Maple li għandhom 28 ħanut madwar Malta u Għawdex l-aktar wieħed riċenti miftuħ ġewwa l-Libraġġ fejn ta' kuljum ħassibu ħobs ta' kull għamla tipu fantazija, frisk, bnin li ġenġlilkom l-menti kulinari ta'kom. Ma sibx li l-menti jista' jkunu s-saċ kulinari imma ħobs tajjebu, bro. Let's face it. Patruni staqsu, għart lana. Adrian Gamilleri staqsa. Love the guy. All right. You have a fan. He's always been a hugely positive influence in the running and triathlon community. My only ... għax Adrian drammatiku hiccup is whether he ever fully clarified his position with regards to this article. Li u artiklu relatat ma' din il-maratona li inti għast naf eżad bro l-istoria. Naf li kienem xi maratona li inti kont kienem allegazzjoni li inti kont shareholder fija dil-maratona u kienem xi €2 miljun involuti. Biex ma nafx tixtieq xittina overview tal-istorja. I don't know, go wherever you want to go with this. Naf li mi eżatt. Jilna dejjem zammejt il-bot minn daw l-affarijiet fajti kif taf inti, I always focused on charity and sports. U fil-fatt la saqsa għan nirrispondi biex nirrispondi ġifieri fuq dil-ħaġa kienet xi ħaġa li jew kien hemm misinformation jew ma nafx ġara. Fil-fatt fuq dak l-artiklu jekk wieħed ifittex irrispondejt ukoll, ktibt ġifieri kien hemm risposta tiegħi, kien hemm tweġiba tiegħi in full. Kienet ċaġa li kienet... The allegation was like xiex li ħadd xi flus li ma kellekx tieħu? Li jiena kont involut f'xi ħaġa li kont involut fiha, ma li speċi ta' kienet xi ħaġa tiegħi li kienet kumpanija tiegħi li ma kienitx u ġibi qatt ma kienet. Jiena nagħmel l-affarijiet għax inħobb l-sports u dejjem ħobbit l-sports u rispondejt kienet xi ħaġa li isni kont ġejt ġo parti ta' dinja li qatt ma xtaqt nkun parti tagħha u qatt ma provajt nkun parti tagħha. Fej jibdew ħafna affarijiet. Mid-dera kien hemm xi misinformation, għaddiet jiġifieri mhux ħanidħol fiha ħafna, hemm ir-risposta tweġiba tiegħi fil-xismu. Għalmetni ħafna wkoll kif qatt inti meta tipo għall-bidu inti meta joħroġ ħaġek tibda tgħid kif se nikklarifika kollox, kif se tagħmel hekk. Mbagħad hija xi ħaġa oħra fil-ħajja li titgħallem minnha, li toħroġ minnha. U kull ma ndinajt jiena min jafni, jaf min jien, jaf l-integrità tiegħi, jaf kif jien magħmul, mhux ħaninbidel overnight u qatt ma ħaninbidel overnight, mhux ħansir persuna differenti overnight. Jiġifieri kien hemm tweġiba sieħa mhux ħanidħol fid-dibattitu tan-nies għax hija xi ħaġa li mietet u mhux ħanerġa' noħroġha. Imma jiġifieri Adrian kif beda s-sentenza jiġifieri jekk qatt jixtieq ikellimni nkellmu, imma the truth is jekk jafni jaf li kien hemm misunderstanding li clarifikajt jiena stess f'artiklu tiegħi. Tajjeb wis. Tieni mistoqsija ġejja mingħand Karl Wismayer li huwa patrun kif ukoll huwa wieħed mill-interns tagħna. Karl jagħmel ħafna calisthenics. Għandu ġisem li ngħid għalih frankament. Kien hemm mument f'ħajtek li ġalitek tkun komdu bil-falliment? Kien hemm xi mument fejn fimt x'għandha tkun ir-relazzjoni tiegħek mal-falliment? Interessanti ħafna. Funnily enough, Iva, kien hemm ċerta momenti, speċjalment f'daw l-aħħar 10 snin, fej isni kien hemm xi ħaġa li rid nagħmilha u mbagħad ma rnexxilix u marret jew ħażin jew hekk. U qabel kont dejjem isa waqgħet id-dinja.
stress u ħafna pressure mentali u ħafna interior speċ ta' L-ostja kif drammatizzajta dik vera, għazzaf daqqa waħda nħolo ostja tipo wiċċek u ġismek il-tensjoni li ħarġ minnhom dak il-moment. Vera evidenti kemm kienet kiddek ostja. Skużani interrompejtek, ma kienet mistoqsija ta' qabel inti ġibni vera post li kont vera emotion kienet affettwati ħafna dik il-ħaġa. Allura issa ġejt a bit more emotional than before. Imma fuq di li qed nitkellmu issa il-fatt li sibt kif inkun peaceful, jena li peace of mind hija l-iktar ħaġa importanti li bniedem jista' jsib. Li verament jsib il-paċi f'moħħu jew f'moħħha. U kien hemm momenti fej innexxieli kważi mhux bdejt nitbissem, bdejt ma nnexxilix, imma naħseb I've got it, u naf għalfej. U ma affettatniex ħażin, ma kienitx xi ħaġa li kważi qed inħossni tajjeb għax issa naf dak it-tip ta' realization. Ejja, ġifiri kien hemm dak il-momenti dal-aħħar fejn. Kien hemm xi episodju hekk li naħseb li qed ifittex Karlu li forsi tista' tirreferi għal xi episodju fej kellek b'xi mod taċċetta falliment u minn dik l-aċċettazzjoni nibtet relazzjoni tajba ħafna mal-falliment. Kelli. Tgħidu li biex nresqek naqal viċin il-mike. Tista' tiġbed il-mike lejk ta'. Alright, tajbek. Tajbek? Kien hemm moment fej kelli fitness center minħabba ċirkostanzi kelli nagħlqu il-fitness center. Il-ġurnata għandihom imma fis-sens imma minn flok bdejt ħanala dak kollu li nibda x'kont talqat ħanut tal-ħwejjeġ meta kont iżar ukoll. Dak kollu li nagħmel imur ħażin u hekk kif kont nagħmel fi żmien il-ħanut tal-ħwejjeġ. Darba bdejt nara bħala opportunità biex anzi mur aħjar u nibni xi ħaġa aħjar. Li għara minn di sirt naf li żballi kollha tiegħi u ħan improvja. Jiġifieri jekk iffejljajt f'di, in the next one mhux ħan iffejlja. U kien positive moment fejn jiena laqt business u naf li ħan niftaħ ieħor aħjar kważi. Ovvjament f'moħħi. Imma kien hemm ħafna, ġivinti għat li biex insemmi eżempju. Ma dak huwa aneddotu li jinstanzja spex ta' din it-tranzizzjoni. Hemm momenti kbar bħal dan, ġifieri, imma anke momenti żgħar, pereżempju jien qatt ma tlift ajruplan f'ħajti, ħlift darba. 8 o'clock flight, kellna mmorru Final Destination Portugal. U x'ismu, u l-aħħar destination Madeira u kellna mmorru fuq konferenza. U jiena tlaqt innoqgħod il-Melliħa fil-ħodu u kien hemm traffic mhux tas-soltu. Tiftakar meta kienet jagħmlu l-coast road kollu kulħadd għaddej minn ħattart, traffic u insomma u xejn u panic u stress. Sakemm f'daqqa waħda okej, ħanitilfu l-ajruplan, issa nara x'nagħmel meta nasal l-airport. U ġejt relax, issa f'daqqa waħda taf inti tipprova. Imma aċċettajt li failure liftu l-ajruplan. U dak qed iċemplu li fejjed ħanitilqu li qedtilhom tibżawx narakom hemm. X'tarana insomma. U wasalt l-airport ħad kafe, ġismu, ħad kafe, relax, dek, s-sazat, jetaw, u għek, umbat mort biex naqtalek bil-qazin, mort il-xismu u saqsejda biex nasal Madeira, għek. U sabitni Malta, Frankfurt, Lisbon, Madeira. U ma kellhom Malta, Rome, Lisbon, Madeira. Ta' Rome, waslet let sijat wara. Jiġifieri jiena meta waslu Lisbon u kienu ġejjin, jien qed nistennihom ngħidilhom domtu. Jiġifieri ħabtet tajjeb ukoll. Le ma li qed tifhem kienet xi ħaġa li dak li ħatta hekk ġi kollox. Tajjeb li kieku bqajt nistressja sal-aħħar, forsi ma kont issib xejn, ġurnata ħażina, laqas kont nipprova kont indur lem, ta' fin. Imma jiġifieri. Dak il-mument meta kollox ikun qed f'moħħok qed jikkollassa kollox. U mbagħad F'daqqa waħda temmen li it's going to be okay. Li hemm isma' ħalli taqgħad id-dinja. Issa naraw x'niġbru mill-fdalijiet. Pereżempju aħna meta ġejna biex mis-sajf, mill-break tas-sajf biex nerġgħu nibdew il-podcast. Minnhom kienu kaos ħieħ biex ta' bejdomna biex ningranaw, bis-sajf kien hemm problemi strutturali, eċetera, eċetera. U aħna ddeċidejna pereżempju ħan nibdew fit-tali ġurnata f'Settembru u kulħadd għandna jħok rasi u ġieħ ras, għandna tensjoni għax dak m'għamel hekk u John sa jagħmel hekk u dak. Baddu waħda tilhom guys.
Maħna mhux fuq il-PBS qegħdin. Aħna l-żopp irridu nagħmlu. Mhux nibdew ġimgħa wara. Naqsek. Ija, se nibdew ġimgħa wara. Illalla. Eżatt. Illalla kif tintalaw. Ma l-ħajja tista' dejjem tkun hekk. Dik il-problema li ma nħallux lil nfusna sakemm ikun hemm ċerta każijiet estremi fejn m'hemmx option oħra. Li taċċetta attenzjoni. Imma l-fejn daw l-emozzjoni ta' stress joqtluna bil-mod il-mod. Mbagħad tibda back injuries, knee injuries. Jaffettwawna, jien nemmen ħafna li il-problemi li konna minħobba affarijiet oħra mbagħad jaffettwawna l-everyday physical being. Umbat it's such a fucking terrible feedback loop. Għax inti umbat ma l-stress issa titiżid li qed juġawk il-cuptake. Eżatt. Mela issa stressjat ħabbar xogħol stressjat ħabbar cuptake. Issa ndannata għandnax id-dinja fucking tobodni. Mela issa kulħadd għandna antipat, kull victimization għandna tendencies. In-nies għandhom tendency biex insiru vittmi ta' ċirkostanzi, vittmi ta' dak li għaddej. U diffiċli ħafna li tfakkar li l-ek innifsek li ċirkostanzi ħajkun hemm dejjem you're a player, not a victim, ġifieri trid titgħallem kif taġixxi. Ta' fejn kuljum ħajkun hemm xi ħaġa, ma kif tiddilja mentalment x'deċiżjonijiet ħatieħu, ħadd ma jħobb jieħu deċiżjoni diffiċli, allura bla ma trid it's easier to victimize yourself. Imma għandek kull ċans tieħu stand ukoll. Għandek ħafna aġenzija. Qed niftakar fl-istorja li qalna Jean-Paul Attard li kien wieħed mill-mistiedna tagħna. U jien kont nafa l-istorja dak kellu oħtu li ta' età pjuttost żgħira kienet pregnant bit-twins u hi diġà kellha t-sokkor u mbagħad bitqala il-sokkor sploda insomma żviluppat id-diabete u tilfet il-vista. Ġifieri immaġina tfajla li għadha żgħira trid trabbi tewmin u f'daqqa waħda ħamja. Il-konsegwenza ta' kollu kien li l-ispirtu tagħha, id-dispożizzjoni tagħha saret ħafna iktar ferreħija. Il-komputazzjoni li għamlet f'moħħa biex ta' kienet waħda il-ħsibijiet isiru twemmin u twemmin isir kif tħossu. U għalhekk kampatu biex tax bdiet tara il-ħajja biex ta' minn lenti kompletament differenti u li jenita biex kull-jum tikkumbatti s-situazzjoni diffiċli li kella li kieku biex ta' waqat għal din il-mentalità ta' victimhood bla dubju kienet tikrolla tikolla hija diffiċli ħafna jien ma nafx kien nexxilix pereżempju hemm ċerta nies li vera għandi mhux rispett għax laqas il-kelma biżżejjed biex tesprimi kif tħossok lejhom. Ammirazzjoni għax eżatt, ammirazzjoni, stroke rispett, stroke imħabba għal ċerta nies li id-dinja verament ħadetilhom kollox. U xorta jistgħu jgħalmuk xi ħaġa jew jistgħu ibidlu xi ħaġa fid-dinja inkredibbli dawn in-nies is-saħħa mentali li għandhom hija xi ħaġa li tibqa' timpressjonani u tibqa' sakemm immut. U nasbi huma l-isbaħ eżempju tal-bniedem li ta' dak il-kuraġġ li inti kont qed talludi għalih l-ewwel dal-kuraġġ li tgħix huwa preċiżament eżibit f'dawn in-nies li minkejja d-dinja u ħajjithom tefatilhom kollox li suppost għandhom jikollassaw taħtu, daw jiddeċidu li kuljum jistempu. Dawn huma l-modern day superheroes għalija jien. Għax superhero meta taħsbu taħseb xi ħadd li hija invincibility kollox. Ma' nies li verament m'għandhom xejn u jirnexxielhom ibidlu d-dinja, dawk huma the real superheroes għalija. Jiġifieri dawn huma nies li meta narawhom u nismagħhom nibda ngħid inkredibbli kemm jiena weak bħala persuna ta' fint għax tkun minn għalik b'saħħtek mentalment u mbagħad jiġrilek xi ħaġa ċuċata u taqa' down, taqa' f'depression, mbagħad tara xi ħadd li wow, minn fejn issib dik l-enerġija, dik is-saħħa mentali u għalija dawk huma superheroes.
Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' wek jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da, bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. I mean, fid-dlami l-iktar li jiddispiex. Eżatt. Mela, Adele li ironikament intadek patruna. Għax Adele bdiet bħala patruna kienet ġitaw. Tiftakar? U kelli mistieden insomma u fil-break għat li għax ma staqsijek xektoret il-nasra. Kemm intelligenti dit-tifla. U minn hemmhekk speċa spiċċat issa l-fact checker tagħna. U ħabiba grandjuża u empatika ħafna. Ma l-ewwel semmejt li l-falliment ma jeżistix huwa biss perċezzjoni. Taħseb li dan it-tip taħsib jaf ikun perikolus fis-sens li wieħed jaf jinterpreta li preferi jibqa' jaċċetta żbalji tiegħu stess li fil-verità jista' jittejjibhom. Qed talludi għan-narċisizmu hawn? Mhux li speċta jiena bnidem fucking antipatku nimponi ruħi fuq kulħadd. Le, fis-sens li jekk inti l-falliment tieħdu bħala li mhux falliment jaf qatt ma jkollok l-inizjattiva biex titjib. Le, Okay, all right. mela no. Aspetta qed nimponi Le, mhux f'dak is-sens. Li qed ngħid li anzi fis-sens l-oppost. Ħafna nies ma jerġgħux jippruvaw għax jaħsbu li la fallej darba jiena worthless u mhux ħanerġa' nipprova, mhux ħanerġa' naqannik, mhux ħanerġa' nuri d-dinja u nuri lil-nifsi li jiena failure. Allura ħafna drabi problema hija li għax inti min għalik li you failed, ma terġax tieħu inizjattiva f'ħajtek. Jiġifieri inti provajt tiftaħ business, fallejt mela issa l-qoddim inti dejjem ħadd tkun taħdem in-night shift x'imkien jew job li ma tarax il-familja għax jiena mhux ħanerġa' nipprova x'infallejt darba. Ġifieri jiena li anzi l-oppost li provajt ngħid li il-fatt li provajt u ma rnexxielek xi ġib ir-riżultat li xtaqt inti ma jfissirx li you failed, imma ma jfissirx li ma terġax tipprova tasal għal dak ir-riżultat, imma anki t-tieni darba ma jfissirx li forsi tasal għal dak li xtaqt inti, anzi, imma m'għandekx għalfejn tkisser lilek innifsek għax ir-riżultat li inti xtaqt ma lħaqtux għax ħadd ma jaqra l-futur. Qed tifhem? Ġifieri mhux ma jerġax, anzi, mhux talli ma jerġax jipprova, talli ma jużax di bħala skuża biex ma jerġax jipprova. Qed tifhem? Qed ngħidu li il-falliment jeżisti imma skont inti xtieħu minn dak il-falliment. Jekk tippermettix li dak il-falliment ikun in-knockout punch. Eżatt. Li ħallek taħt. Li hija ħal ħafna nies. Di in-knockout punch. Nies li għal kull min inexxielu, ma nexxielux at first time, innexxielu t-tielet ir-raba l-ħames, dak qed ngħidilhom qabel, dak li għamel il-light bulb jew whatever. Edison, ma nafx kemm il-darba, u mbagħad qal I learned all these different ways of how not to make it work, so it works. Ġifieri, imma u ma raħx bħala falliment, u tallem ma taħdimx hekk għax kien hemm dil-bozza għax kien hemm dal-wajra ma taħdimx hekk għax imma mhux falliment tallem fuqha, imma jekk inti mal-ewwel darba li provajt ma ħadimx id-dawl, mela inti fallejt mhux ħanerġa' nipprova qed tifhem? Jien naħseb id-distinzjoni li qed tagħmel inti bej il-falliment bħala l-avveniment u l-falliment bħala il-bniedem li falla. Eżatt. Li xtaqt nagħmel xi ħaġa u ma wasalx għaliha, dak l-avveniment huwa falliment. Ma jfissirx konsegwenza li jiena falliment. Il-fatt li jiena ma ġibx l-expected result ma jfissirx li jiena fallej totalment, biss ma ġibx l-expected result, imma keep on trying to get the expected u aħjar. Imma eżatt, jiġifieri li inti ġejt viċin, inti għamilt xi ħaġa, inti qomt fil-għodu, inti għamilt sena taħdem fuqha. Jiġifieri kif tista' tkun falliment jekk inti għamilt xi ħaġa bħajtek? Falliment minn ma jagħmel b'xejn, xejn. Qed tifhem dak il-kunċett. L-aħħar bdejt nitkellem mat-tifel dwar biex kellna dit taħdida kollha dwar il-fatt li hu jħobb jilgħab ħafna video games. U bdejna nippruvaw insibu, nifmu x'inhu
għan li biex tabdejna provaw nħolqu ġerarkija ta' għanijiet. Tipo lim għan u għahjar minn ieħor sewa. U il-konflitt li jimbtu blejlaniet dandu għanna 14 bro nifqalu moħħu kultant għatti flanda zit. Insomma, u ħloqna dil-ġerarkija. Tipo inti għastaħat tal-argument, għaniet li ma konfliġenti, per eżempju, inti tixtieq li sa' sajf ikollok ġisem atletiku. Imma mbagħad għandek lan liħor li huwa ħafna iktar immedjat li jistja għaw l-Oreos, bro. U lan tiegħi huwa li nieħu gost mill-fatt li ndaħħal Oreo f'ħalqi u tinittoma nħossni tajjeb imma huwa temporanju. Allura spiex ta' lan tal-Oreo probabbli mhuwiex tajjeb daqs li ma tuħux l-Oreo għada fil-ħodu tisnemba u tmura training, eċetera, eċetera. Però naħseb l-iktar ħaġa li tikkonstitwixxi għan tajjeb huwa it-tip ta' għan li anke jekk ma tasalx għalih il-ħiliet li trid trawwem biex tipprova tasal għalih ħajservuk biex iktar il-qudiem jew terġa' tipprova tilħaq dan lan jew nkella tkun rawwimt għatta ħiliet li tista' tapplikom fuq medda ta' għanijiet oħrajn. Case in point, per eżempju, jiena l-fatt li kont nirrepja u kont nikteb ħafna, minkejja li bir-rep qatt ma wasalt fej xtaqt. Rawwimt rapport tajjeb ħafna mal-lingwa. Alright, hemmhekk fallejt. Imma l-inqas baqali il-fatt li għamilt 10 snin għandna bil-karta u l-bajro nipprova nikteb u nipprova għandna nifhem il-lingwa kif taħdem, taf kif? So, yeah. Amen. U mbagħad interessanti wkoll li jista' jkun hemm il-kompromess fej jekk inti taċċetta li mhux ħatilħaq lan tiegħek f'temp impossibbli għax trid dak l-Oreo. Fl-istessin tista' titrejnja u xorta tikol l-Oreo u ddum ftit iktar biex tasal hemm, imma tista' toħodhom it-tnejn. Ma minflok ħajkollok dak il-ġisem li xtaqt f'temp ta' xarej, forsi ħaddhom 4 xhur għax fl-istess training pattern kont qed tikol iċ-ċokolata wkoll. U għamilt speċa eżatt, dan il-kompromess. Tagħmel kompromess inti bro. Dak il-mustaċċi hija kompromess. Kompromess ikraħ. Tew li nħobbok. U li għallu. Dabbulin fuq ix-xogħol. X'inhu? Għandek raġun, ma semmejtlekx familja. Mela, bro, jien wasalt biex nagħlaq din it-taħdida, ma nafx għandek xek closing statements. Closing statements, wow. Xandru Grek, solemnly swear. Xtaqt ngħidlek prosit li tagħti ċans in-nies jitkellmu u jsiru jafu n-nies li forsi jsegwuhom ma kellhomx dak iċ-ċans jsiru jafu għax hawnhekk jisek qed issir taf in-nies jisek qed tkellimhom modna iktar intimu. Mod intimu, ġifieri qed inkellem lilek imbagħad inħoss fl-istessin nisni sejr dialog ma' nies individwali taf int. Dik l-ewwel ħaġa interessanti ħafna, ġifieri ħloqt kunċett prosit, rid ngħidlek prosit, u jien ħadd pjaċir ħafna. Tanti bro. Nispera li kont entertaining biżejjed għax dik pereżempju ddejjaqni li forsi ddejqu xi nies jew ma konniex entertaining jew hekk ġifieri. U l-bqija jien naf. Le, għalija kienet divertenti ħafna, ma meta niltaq' dejjem divertenti l-affarijiet spiex ma kellix dubju. Fuq il-kunċett ma ħlaqtux waħdi ovvjament, it-tim spiex ta' jinforma ħafna, spiex dak li nagħmlu. U kuntent li ħadd buzz, bro. Għandek tim sabiħ tħossok komdu żgħażagħ u anki mhux daqshekk żgħażagħ imma tim tajjeb għax hemm bilanċ vera sabiħ. U hekk l-attitudni vera tajjeb anke tiġiegħu. Xejn, nispera ħadu peċi u li saru jafu ftit iktar minn jien bħala persuna. Dwar is-sabiħ Xandru Grek. Il-lejli tajjeb, sinjuri. Mela, tlaqna?